Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom għal di Xandira Live, flimkien miegħu għandi l-Riki u l-Kejtellu. Id-diskussjoni l-lum ħatkun dwar ir-reinkarnazzjoni. Mela, Rik. Reinkarnazzjoni. Inti ġajt l-ek fejżejjer? No, fal-faħam. Ġobbu għeder tal-faħam. Mela. Mux bizzejiet. Ara, ħafna nis jaħsbu li r-reinkarnazzjoni hija kunċett buddist biss, jew tipo vintawa minn ġol Indija l-antika biex niftiqmu sewa. Però ħanatina a description kif oriġina naqada l-kunċett sewa. Mela, aħna l-lum ninsabu għaw ħaġarqim u l-imnajdra. Hawnhekk daw in-nies kellhom ġal kunċett tal-eternal recurrence jgħidula. Għawek. Iva, il-għala. Għaliex sibna l-spirals. Imnaqxin. Ġifieri, jekk tmur it-Tarshin Temples u hawnhekk ħaġarqim u għalek li għazit li nixtieq nagħmlu għaw, għax dawn huwa l-ewwel anċestrija tal-ewwel origins li għandna fl-arkeoloġija, sakemm hemmx pitturi antiki tal jmorru fl-erin, illi jirriflettu li n-nies 7,000, 6,000, 10,000 senilu, whatever meta bniewhom, daw kellhom ġa kunċett illi kollox ċikliku, rikorrenza eterna. Issa. So, in-nies tas so-called preistorja, tajjeb, daw kellhom daw il-kunċetti għax naqxuhom. Issa, meta ġew l-Indjani, ġifri nitkellmu 4,000 sena ilu fi żmien is-Sanskrit bil-lingwa tas-Sanskrit u bdew jiktbu l-ewwel holy scriptures tagħhom, bdew jiktbu huma l-Upanishads jgħidulhom u l-Vedas. Issa, fl-Upanishads tagħhom daw bdew bil-kunċetti tar-reinkarnazzjoni. Issa, għal min forsi qed joħodhom ħanuża l-kelma bin-nejk l daw in-nies, wieħed għandu jżomm f'moħħu illi daw 4,000-3,500 sena ilu daw kienu ġa skoprew il-kozmoloġija tal-univers. Ġifieri, min jaqra r-Rigvedas isib miktub ċaru tont illi l-univers jgħix 100 Brahma years. Issa, xi tfisser Brahma years? One day of Brahma fil-kozmoloġija Hinduista hija 4.3 billion years għal-bniedem tagħna. Times 100 years, dawk jiġu 311 trillion years. Ġifrew dak iż-żmien bla teleskop, bla so-called matematika, xjenza u xejn, dawk kienu ġaw ma qalu indunaw illi l-univers tagħna bħala ħajja bejħdu ieħor jgħix 311 trillion years. Ħaġa li saftit mijiet ta' snin ilu skont il-Knisja kollox 6,000 sena ilu beda. Issa. Ġifri daw kellhom diġà il-knowledge. Prosi, daw kellhom wisdom vast. Daw kellhom wisdom vast. Fil-fatt il-kelma Big Bang, għal min forsi ma jafx, mhijiex xi ħaġa li vvintajni jissaqqas. Fil-kozmoloġija tar-Rigvedas għandek il-kelma bindu. Min irid ifittex ngħidhom biex min irid jidħol ifittex daw it-termini, ikun jista' jfittex u jara li mhux nivvintom dawn l-affarijiet. Il-kelma bindu tfisser bħal Big Bang moderni nafu bih illum. Ġifieri daw fir-Rigvedas 3,500 sena ilu kienu kitbu huma illi l-univers iqum għal 100 Brahma years. U jgħidlek kif jispiċċa. U mbagħad jerġa' jorqod jikollassa fuq innifsu. Issa, dik li jgħidu għal Big Crunch illum il-ġurnata biex nifhemu. Ġifieri jagħmel cool down u ma daħlux dawk id-dettalji. Però huma biex qed ngħid huwa li da huma daw in-nies 4,000 sena ilu 3,500 kellhom kunċett ċar kristall tal-univers tagħna. So, meta daw ħarġu daw il-kunċett tar-reinkarnazzjoni, ġifieri transmigration of the soul, kif toħroġ minn ġo body u mbagħad tidħol ġo body ieħor, billi ma tantx għandu jħodhom biċċajt għaliex daw il-wisdom tagħhom tant kien vasti ġa. Illi fuq l-univers kellhom pjattaforma ċara kristall. Issa, u mbagħad ġi Ġesu u l-Bibja. U tgħidli x'għandu x'jaqsam Ġesu. Iva, Ġesu ir-reinkarnazzjoni kkonfermaha fil-Bibja. U diħan naqraħilkom kemm fl-Antik Testament. Ġifieri min irid isib dal qed ngħid iftħu l-ktieb tal-Ekleżjasti, ġifieri l-Lut
tal-Antik Testament, dak il-Antik Testament, dak kien ċar kristalla li kien twemmin tagħhom. Min irid jiftaħ il-ktib tal-Ekleżjasti jew il-ktib ta' Kohelet, kapitlu 1, vers 9, hemm dal-famuż vers. Dak li ġa sar u dak li qed isir, li ġara huwa dak li qed jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Ġifieri qed jirreferi li kollox taħt ix-xemx ġa u ħajerġa' jsir kollox rikorrenza eterna. Issa, dak huwa l-Antik Testament. Issa ħamor fuq il-Vanġeli. Mela, Mattew kap 16, vers 13 sa 20. Meta wasal l-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesus staqsa lid-dixxipli tiegħu qalilhom min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem, ġifieri jgħidulhom għalih. Huma weġbuh xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Ġifieri n-nies dak iż-żmien kienu għalih li bniem jinkarna mill-passat għal ħajja ta' wara kien tagħlim normali. Għax meta Ġesu saqsihom Allahom min taħsbu li jien daw tawħ profeti li ġew qablu. Allura huwa rinkarnazzjoni tagħhom skont in-nies dak iż-żmien. Għax San Ġwanni ma kienx kontemporanju ma' Kristus hekk, wara jħġi. Ġwann il-Battista dak li biex niftehmu għamdu kien kontemporanju. Kontemporanju. Però ma tibqax toħodhom litterali għax Ġwanni hemm ħafna ismijiet ta' Ġwanni. Għax jien għalija miet imbagħad wilet. Le. Issa, mbagħad Ġesu minn fommu ħareġ hekk. Minn fomm Ġesu ħareġ hekk. It-trasfigurazzjoni, ġifieri milli tifittixa Mattew kap 16, kap 17. Versi minn 1 sa 9, però ħanaqralek il-biċċa importanti. Huma neżli minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom qalilhom tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. U d-dixxiepli staqsewh mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija. U Ġesu weġibhom Elija għandu jiġi iva u jerġa' jqiegħed f'kollox f'postu. Imma ngħidilkom Elija ġaġi huma baqgħu ma għarfuhx. Imma ġiebu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom. Imbagħad id-dixxiepli fehmu li hu kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwann il-Battista. Ġifieri huma kienu fehmu illi l-inkarnazzjoni ta' Elija kien Ġwann il-Battista. Da Ġesu qed jgħidha. Dat nagħtina explanation fil-bidu biex bniedem jifhem li l-kunċett tar-rinkarnazzjoni mhuwiex xi ħaġa tal-Orient tal-filosofi biss, imma anke allut kemm fl-Antik Testament u kemm fil-Vanġeli l-ġodda, ir-rinkarnazzjoni kienet xi ħaġa għalihom normali. Għaliex meta Ġesu staqsihom intom min tgħidu li jien, qalulu inti mhux ir-rinkarnazzjoni ta' Elija, jew ta' xi profeta jew ta' Ġeremija. Qed tifhem? Da qed ngħidu biex bniem jista' jmur isibhom daw u jaqrhom fil-Bibja hu. Biex nuri kemm il-kunċett tar-rinkarnazzjoni, kull teacher kbir li ġie kien għalih xi ħaġa normali għalmu. Qed tifhem? Issa bħala l-ġurnata ġieli nisimgħu l-istejjer li jkunu hawn nies jesperjenzaw fenomenu stran fejn jgħidu li jkunu ġiġa jgħixu ġo postu hekk. Fil-fatt min irid ifittex sibtlek l-iktar każijiet illi huma bulletproof, kind of, fid-dinja tar-rinkarnazzjoni. U di kif tkun? Da saru studju ta' 2500 tifel illi daw meta jgħalqu 18 months jew sentej, daw jibdew l-ewwel kliem jibdew jirrakkontaw il-ħajja preċedenti tagħhom lil ommhom u l-missierhom. Issa, min irid ifittex fuq daw il-psikjatri li għamlu daw l-istudju? Dr. Ian Stevenson. Dan huwa psikjatra l-ummit illi kien fl-Università ta' Virginia School of Medicine. Daw qed intihom biex min irid imur jivverifika u jfittixhom u jsibhom. Issa, da għamel studju vast. Anka baqgħet rasa 4000 każ. Issa, każijiet ta' li baqgħu tipo bħala l-akbar li staw jikbu huwa Ryan Hemmons mirtifiċċju. Ryan Hemmons twilet fl-Amerika milux. U da kien jgħidilha lil-ommu meta kien jaraw it-tabella ta' Hollywood li dik kienet id-dar tiegħu. U di ommu għaltu tipo id-dar tiegħek Hollywood. Insomma anyway, u da dejjem jgħidilha sakemm di ħaditu għand psikjatra. U beda jivverifika li beda jgħidilhom isma' kien jisimni Martin fil-ħajja ta' qabel, kelli 5 tfal, kelli karozza ħadra, kont noqgħod f'dik it-triq, kont manager di kont ġa semmejta f'podcast ilu, eċetera, eċetera. Sakemm mar jivverifikaw u sabu ħafna minnhom li kien kollu sew minnu li jgħid. U ieħor kien eżempju pilot fit-tieni gwardinija, ċertu James. Da beda jirrakkonta kien ikollu nightmares ta' 18-il xahar, kien ikollu nightmares da. Kien jgħidilhom tipo li isma' waqa' ġo b'ċertu post fil-Ġapan, eccetera, eccetera. Bl-aeroplan, meta bdew jivverifikaw, bdew isibu li vera jaqblu u li spiċċaw saru jafu li da kien
fil-ħajja ta' qabel kien innannu u kien innannu biex tiftaw ta' dal-istess neputi biex tiftaw. Issa, daw min irid jidħol ifittex fuq ħalli ma noqgħodx nirrepeti u nsemmi, kemm tidħlu Google jew YouTube u tiktbu Past Lives of Children. Qed tifhem? Pass famuż ta' Omseti. Eżatt. Omseti ejwa dik skopraw ġnien. Ġnien antik, insomma, fejn kien Għaltilhom eżatt fej qegħdin. Issa, ruins. ħaġa oħra li jista' jagħmel bniedem jista' jiċċekkjaw wkoll fuqhom dawn l-affarijiet hija jekk bniedem jagħmel ħipnożi regressiva. Ġifieri, bniedem imur tagħmel ħipnożi u tieħdu u bniedem imur lura fil-past lives tiegħu. Ibda jirrakkont eżempju ġrajiet li huma ġrawlu. U dax beda jiġri, eżempju tmur mara, poġġi waqt li tkun taħt il-ħipnożi di, tibda qaqbad titkellem eżempju bis-Sirjak b'lingwa li ma tafix. Jew bl-Iskoċċis antik. Ta' eżempju 1400 sena ilu, 700 sena ilu. Li di żgur ma kienx tafu minn x'imkien qed tifhimni x'qed ngħidlek. So, min irid dawn l-aspetti ta' provi, illum il-ġurnata saru jieħduhom iktar bis-serjetà. Allura hemm ħafna. Daw eżempju jistgħu wkoll ifittex taħt Indigo Children. Li tipos tfal speċjali li jkunu twildu b'ċertu talenti, eccetera, eccetera. Fil-fatt f'dan l-istudju ta' dan il-psikjatra li ħansemmi issa li huwa John Tucker għal min irid ifittex. Sewwa, dak kien beda jiskopri li ċertu fobias li jitwildu bihom it-tfal, jew ċertu birthmarks li jitwildu bihom it-tfal, ikunu ġejjin bil-cause of death tal-ħajja ta' qabel. Ta' qabel, ejwa, rajt dik. Ġifieri daw bħalhom jekk tridu tfittxu hemm eluf, ta' ġifieri da mhux xi każ se kombinazzjoni hemm 2-3, da biss li naf bihom jien hemm 4000 każ. Dak ma jrid jagħmel il-bniem flok joqgħod tipo jsu jiskanta bli qed jisma' jidħol U anki fobias. Eżatt. Fobias ukoll. Jien kont noqgħod newdem fuq xi ħaġa. Jekk dil-biċċa xogħol li tesperjenza l-past life jew hekk u dan. Jista' jkun pereżempju jien ngħix il-ħajja ta' da xi darba u jgħix il-ħajja tiegħi jew bil-kontra ma tafx x'in. Taħseb fuq għalik. Jew ġast linja riċ wieħed u dejjem tmur quddiem qatt ma tmur lura jew hekk. Ara, ħanamlu biċċa xogħol min joqgħod isemmi li hemm infern ġenna u dawn l-affarijiet. Kenna. U ħajkonna, dawri. Issa, immaġina qabel il-Big Bang u Alla. Sewwa, il-konoxxenza kozmika sejħilha li trid whatever biex temmen. Issa, irreversja kollox lura. Kollox lura. Mela intek tirreversja kollox lura jiġi l-embut ix-xogħol. Naqblu. Mela, jekk tieħu kollox lura ħadd iġi point fejn kollox kien għadu ħowl Alla. Mela kull ħaġa li hawn fid-dinja inti, jiena, il-pjanti li hawn mirku hemm wara kit, eccetera, l-klieb, tates, żwiemel, baqar, ħut, whatever li hawn. Xi darba jekk terġa' kollox lura, kien kollu ħowl x'imkien. Issa. Il-lembut meta tiftħu inti bda ħireġ minn ġo fih, mela kidu l-Big Bang, bum, xinħareġ kollox. Mela, jekk aħna kollha xi darba wanis konna kollha Alla, minn Alla ma se taħareġ xejn ħażin għax aħna nafu li huwa xi ħaġa perfetta tajba u pura. Mela minn xi ħaġa pura totali 100% ma jistax ikun hemm tebba ta' ħażin. Qed tifhimni l-kunċett issa. So, fuq di ma naqbilx miegħek imma. Għal min jemmen ballet ngħidlek sewwejra biex nibdu l-argument ta' min qed jemmen falla ta' reliġjon. Jekk tirreversja kollox lura Alla ħajoħloq fil-kreazzjoni divina tiegħu, Alla ħalaq kollox perfett x'kien jgħidlek il-Ġenesi. Alla ħalaq id-dawl u da, ura li kollox kien perfettu tajjeb. Mela, xi ħalaq il-bniedem ra li kollox kien perfettu tajjeb. Il-ħażin from where it went. Minn dak l-aspetti, fimt? Jekk Alla ħalaq kollox perfettu tajjeb. Issa jgħidlek għax kien hemm xitan, serafin, eċetera, u wejra għal Alla u rid jinżel. Imma fil-verità l-Alla tal-Lut kien tajjeb u ħażin. Jien ma mbagħad xi dak xirid jivvinta l-bniedem. Jien qed nipprova mmurlek issa fuq stringi kollok tirriversja kollox b'mod xjentifiku, tmur għal qabel il-Big Bang. Sewa il-Big Bounce. Jekk kollox kien jgħid ħowl, u mbagħad f'daqqa waħda sploda ġi skatert. Kollox ġi tiny pieces of atoms biex niftiehmu. Daw xi darba kienu kollha ħowl x'imkien li jiffurmaw l-Alla biex niftiehmu. Issa, mela min Alla ma seta' tħareġ il-ħażin għax Alla huwa ġust tajjeb perfett whatever xi tuħ titles, qed tifhem. Issa, mela jekk aħna kollna kreazzjoni ta' Alla, kulħadd intix straight, gay, iswed, abjad, rosa, blu, whatever inċint, int kreazzjoni ta' dal-univers. Fikem a tiny segment of this Holy Spirit God, se jaħlu li trid konoxxenza kosmika, divina, whatever. Issa, meta bniedem jiġi biex jitkellem fuq consciousness, aħna għandna ħabta li naħsbu li l-konoxxenza għandu biss il-bniedem li huwa żball kbir.
Għaliex kelb għandu l-konoxxenza tiegħu, siġra għandha l-konoxxenza tagħha, ħut għandha l-konoxxenza tagħha, baljan għandha l-konoxxenza tagħha. So, ħalli nilħaq iġeb domanda li kienet tajba ħafna l-ġimgħa li għaddiet. Bdew jgħidu li kif jista' jkun jekk il-population kienet 1 billion people 200 sena ilu u s-sedin 8 ma jaqbilx il-mezz. L-ewwel qed min qed jirraġuna kisu qed jirraġuna li hemm xi pool of souls. Fimt, hemm xi number limitat u tipo alla dawk biss jistgħu jeżistu. Illi inti with all respect jekk ngħidu 10 billion souls għall-argument fadal inkarnaw 2 billion oħra. Minn dak l-aspett inti fejn taf il-1 billion hemm souls. Li dan minn bniedem qed jassumi b'dak it-tip ta' matematika jkun naqa' sempliċist. Għaliex inti ma tistax tiggessja kemm hemm souls minn dal aspett spiritwali, qed tifhem. Qed jassumu l-dinja tagħna biss. Id-dinja tagħna biss. Issa plus hekk bniedem qed jassumi dejjem ukoll. Illi kull soul li toħroġ minn body tinkarna fi bniedem ieħor ukoll. Inti tinsiex daw it-tip ta' spiritwalitajiet bħal l-Upanishads, il-Rigvedas, il-Bhagavad Gita u daw l-affarijiet. Daw ma jgħalmux li l-bniedem jerġa' jinkarna fi bniedem bil-fors. Inti jekk inti tkun għext ħajja miżerabbli, you go low. Ġifieri taġi ninżel f'annimal biex niftiehmu. Biex tkun taf għalik insetti jekk minix sejjer żballaw xi 100 trillion insects. 100 trillion insects differenti. Mammals miljuni differenti. Ġifieri inti fiex wieħed għandu jista' jinkarna. Siġar minn għalija hemm xi 5 billion għal kull. Assja. Issa ġifieri il-konoxxenza ta' bniedem fiex tinkarna skont il-bżonn tagħha x'ikun. Ġifieri, jekk inti għext ħajja tajba, siġrija peaceful. Jekk bdem joqgħod taħt siġra dak fil-psikoloġija llum saru jgħalmu illi bħala terapija biex inti tfiq. Toqgħod tagħmel tree hugging, taqbad sokkoħ xonta siġra u toqgħod kwarta ma'nnaq miegħu. Il-għala xis-siġar minnhom infushom peress li għandhom high level of consciousness, jemanu sens ta' paċi, ta' serenità, tħossok safe. Fil-fatt, ftit jifmu meta kienu jagħmlu eżempju Alla tkellem mis-siġra lil Mosè fil-Kabbalah Tree of Life. Ġesu kien mar jitlob fil-ġin tal-Ġetsemani, Sokrate u Platun kienu jitkellmu fil-ġonna taż-żebbuġ ta' Ateni. Ma jifmux x'huma dawk is-simboloġiji għalax is-siġra hija waħda mill-iktar kreazzjoni f'din dinja elevata. Għalax biex tiekol is-siġra u ndot sovri mhix bħal bniedem. Trid toqtol xi ħaġa, trid tiekol, daw kollox jaħdmu bis-sunlight. Ġifieri jitla' lil ma jiġbdu ilma minn ġo trank saħħom jekk dak fotovoltaic, eċetera, eċetera. Hemm siġar li huma bad trees. Għax joqtlu xulxin imma. Apparti minn hekk, dik waħda minnhom. U hemm minnhom anki għasafar u insetti jaqbdu. Hija ma dak mhu karnivori. Ġraw pjanti jekk ukoll, ġifieri daw jaqbdu letteralment nemusi. Imma dik hija tidħol l-ekosistema mbagħad. Ġifieri ħantik eżempju. Xorta kattivi. No, inti ħantik eżempju, jekk pereżempju jiena sewwa kilt banana. Banana dment li għadaw barra tisseħ banana. The moment li jiena gdimta, dik saret human body. Ġifieri, inti għandek 27 billion atoms. Daqshekk għandek ġismek bejtu ieħor. Issa, min għaw s-ġimma toħra inti, l-istonkut jekk jkun inbidel kollu l-atomi tiegħu. Sa sen oħra, kollu, xajnejk, widnejk, saqajk, dak ikun inbidel kollu. Ġifieri jekk tgħix 70 sena inti, tkun għamilt reincarnation tal-ċelloli tiegħek u tal-atoms tiegħek 70 darba, mitt mill-aspett fiżjoloġiku u rġajt wilit, qed tifhem. Dak biddilhom kif tbiddilhom inti? Toħroġhom mal-ara, mat-toilet li tagħmel, mal-gassijiet, whatever. Iddaħħalhom kif? Dak li tixrab u dak li tiekol. So, dan ir-recycling ħin kollu għaddej mill-aspett ta' body, bieħed jista' jivverifika ħis-saħjer and now. Dwar li what you eat is what you are. What you eat. Issa, għalhekk jgħidulek inti l-ġisem tiegħek huwa tempju, fil-Buddiżmu speċjalment, jgħidulek isma' inti your body is a temple u qed attent xi ddaħħal fih. Qed tifhimni għaliex il-bnedem maħluqu minn żewġ entitajiet mis-soul tipo, sewwa u mill kemm tieħu ħsieb il-ġisem tiegħek il-body. Issa, jekk inti ħad daħħal l-imbarazz ġo ġismek, tistennix li ħajkollok xi healthy life. Jekk imma ħad toqgħod attent x'tikollu hekk ġismek ħajrek bil-ferm aħjar. Issa, fejn daw l-affarijiet, bnedem jista' fil-ħajja ta' kuljum daw l-affarijiet jista' jifhimhom fuq il-body fuq il-visive iktar jaqbad kaptu għalax fuq l-affarijiet inviżibbli biex niftehmu, ġifieri mis-six sense il fuq u naqa' diffiċli għalfejn aħna naħa sensi. Inti għandek l-għajnejn, għandek il-widnejn, ix-xam, dak tista' tirrelata biex tgħix imma fis-soċjetà. Ġifieri nista' nisimak li dak you can communicate. Jien nista' narak. Imma mbagħad hemm is-six sense and over. Is-six sense and over huwa fejn jidħlu intuitions ta' bniedem
tifhem fejn jidħol pereżempju il-gut feeling tiegħu il-għala bniedem pereżempju jgħaddi qattus minnaw u wieħed ma nafx għalfejn timur jaqallu għajnejk biex jiderkulu li ieħor jgħidlu x'se tagħmel ħallih miskin dak mhux bħalek u bħali jħoss. Bħala human body aħna l-istess it-tnejn li aħna. Għala wieħed irid jagħmel hekk u ieħor ma jridx jagħmel hekk. Fil-ġenesi ma jgħidlekx hekk, jgħidlek pereżempju nefaħ fil-bniedem u l-annimali tagħhom ħajja hekk. Le, fil-ġenesi hemm vers ukoll importanti min irid jaraħħa minn dat tal-aspett eterna recurrence. Alla lill-Adam qallu għax trap int u trap terġa' tmur. Punt ieħor tal-rekorrenza eterna. Issa, mill-aspett xjentifiku, jekk aħna human bodies nafu li huwa kollu etim, inti 100% etims. Mela qed jgħidlu b'mod xjentifiku inti l-etims tiegħek qed jiffurmawk bħalissa imma ħad terġa' tmur f'dak il-baħ li ġejt minnu fil-bidu. Min irid jaraħħa b'mod xjentifiku? Allura qed nitkellmu dwar da suġġett ta' x'ismu, daw li l-erwieħ li jgħidu li hawnhekk. Dak x'ikun. Ara, l-ewwel ma tantx Taħseb inti. L-ewwel ma tantx Nsaqsir. Sorry. jien ma tantx nemmen illi jkun hawn ħafna sows li jibqgħu hawnhekk, imma jgħidu hawn. Tajjeb. Il-problemi hija l-ħin, kif nivviżwalizzaw il-ħin issa minn is-salem, ġifieri. Meta bniedem ħareġ mill-body tiegħu il-kunċett tal-ħin waqaf. Ġifieri, il-ħin jagħmel sens biss inti għalina 24 hours, mhux għax x'imkien jeżisti 24 hours fl-univers. Bħalma x'imkien mhux vera jeżisti r-rebbija fl-universu, jeżisti id-dlam u d-ġurnata, ma jeżisti xejn minn dak kollu. Aħna dawn it-tip ta' structures floqnihom fis-soċjetà tagħna biex aħna nagħtu raġuni l-eżistenza tagħna and to cope with this life. Issa, fil-verità aħna m'għandniex birthdays. Dawla fa' issa. Mela, inti meta tidħol tirqod? Sewwa, issa. Ġieli tħalt nirqod jiena wara 3 inqum. Ġieli tħalt nirqod u nqum meta vera nkun mafeċ f'ħajti wara 14 siegħa. Di moment li inti tħall f'dik it-trans ta' sleep. Tkun taf kemm ilek riqed, tkun taf biss di moment li rġajt awaked, qomt. Issa, meta soul ħarġet mill-body, dak il-kunċett il-fitu. Tafi illi kemm għadda żmien minn dal-aspett, di moment illi terġa' tiġi awaken ġo body ieħor. Jew whatever fiex timmanifesta ruħha. Issa, bniedem kif ikun jaf bewieħed u ieħor l-anċestrija tiegħu minn fejn ġejja. Ġieli jkun hemm nies eżempju jkollhom calling għal ċertu post. Eżempju, kun jgħixu Malta u jgħid qatt ma mar l-Eġittu, eżempju, bniem jew qatt ma mar l-Ateni jew qatt ma mar Scotland u jgħidlek istran ħoss ġo fija li hemmhekk il-ħom tiegħi propja jiena. Ma jafx tiegħi spjegazzjoni, ġifieri qatt ma mar, qatt. Imma jħoss ċertu calling. Issa ninsew dik il-biċċ li kull mara li hawn fid-dinja taħseb li kienet Nefertiti. U kull raġel li kien hawn fid-dinja taħseb li kien Ramses. Tajjeb, dak ġej minn aspett psikoloġiku. Jew Napoleon. Tifhem, ġifieri dak anzi. Ħadd ma jgħid jirakont il-cleaner ta' Ramses, inkarnazzjoni ta' qabel, jew Nefertiti jew Ramses. Dik il-biċċa naqbżu għana, dik idħol naqaligo whatever hija ħaġa. Sewwa, ngħidu kont il-cleaner ta' Ramses. Minn dal-aspett. Issa, meta bniedem jibda jħoss ċertu ġibda partikolari, eżempju, lej tempji megalitiċi jħoss li ju hemm iħossu at peace fl-aħħar jisu wasal home. Fima dak naqa' kif minni. Jiena fil-baħran ċistrija tiegħi kienet hawn isfel. Madwar 10,000 sena ilu. Ġifieri, li ngħidlek huwa da, sowl kemm tieħu żmien bej trascendenza oħra. Sewwa ġifieri, huwa relevanti, il-ħin qed jagħmel sens biss inti għalik right here right now. Inti taf kemm għandek żmien inti sajjan? 36 dal-waqt. Inti 36 sena jagħmlu sens għax jiet alive. The moment you're dead inti, 36 they vanish għalik. Allora ġifieri daw ikunu jisom ipparkjati s-sows hawnhekk għal ftit żmien. Ma jkunux ipparkjati, toħodx bħala parkjati. Jekk inti ħantik eżempju, hawnhekk hawn il-baħar warajna. Tarak il-Mediterran, aħna ngħidulu baħar Mediterran. Imma il-baħar Mediterran x'jagħmlu l-baħar Mediterran? Attra. U jiġi oċean. Issa. Mela, ix-xemx, bħalissa dat tal-evaporation, tal-gassijiet. Mela dak l-ilma, biċċiet minnu dak l-ilma, qed isir clouds. Dak jitqal ħin jew ieħor isir tqil ħafna l-gass u jibda nieżel u nieżel jaqleb ilma u aħna ngħidula x-xita. Issa, u jaqa' ftit minnu f'dil għadira taw. Ġie għasfur bilaġġ u xorob. ċputar. Mela, l-istess qatra illi 50 sena ilu kienet fil-baħar, whatever, issa tinsab fl-asfur. L-asfur kien hawn hawnhekk, battu, sajjartu, u kiltu. Dik il-qatra samħa għada għaddejja ġofija. Jiena jetaw, nkun waħdi, itini ħartettek ma jinduna ħadd immut,
Wara ġurnata nibda nintefaħ, nsir gassijiet, jibda ħirx il-likwidu minni d-dem, sewa, tagħmel naqa' xita, jinżel kollox bek jgħaddi kelb pinadira jxrob naqa' minn dal-ilma, ġi għasfur kil naqa' minni, kil id-dut li ħareġ minni, eċetera, eċetera, cycle. X'akemm xi darba, dik il-qatr ilma, b'xi mod ħadd tispiċċa fl-oċean. Jiġifieri x'ġara, dik il-qatr ilma kella tgħaddi minn dawn il-manifestations kollha ta' eżistenzi, daqqa kienet għasfur, daqqa kienet sħaba, daqqa kienet fi bniedem, eċetera, eċetera, sakemm reġgħet marret fil-pure essence tagħha, u l-pure essence tagħha x'kienet di ilma. Issa, soul tgħaddi minn kemm tgħaddi tsma jew whatever creatures li tinkarna fihom, at the end of the day ħadd terġa' taqa' fil-pure essence tagħha, u l-pure essence tagħha x'inhu soul? Enerġija. Jiġifieri meta bniedem jibda jgħid twin flame u dawn l-affarijiet. Semmili inti. Kif dejjem isemmijeli. Ħa nispjega sekonda di. Meta bniedem jgħid l-iskop ta' ħajtu huwa jsib it-twin flame tiegħu. Mhux eżatt. Għaliex l-iskop tiegħek inti terġa' tirfalma fis-sors. It-twin flame dal-aspett tagħmel sens biss, jekk il-koppja ħajjinu xulxin għall-avvant spiritwali tagħhom. Jekk mhux ħajjinu xulxin fl-avvant spiritwali tagħhom, it serves you good short jekk inti ssib bil-kontra partner li diżastru f'ħajtek. Sewwa, still jisewwik tajjeb għaliex inti ħajurik inti x'ma joċċ għalik minn dak l-aspetti. Ġifieri m'hawn xejn mitlu f'dik li kont nipprova nfiem, m'hemm xejn ħażinu tajjeb fid-dinja. Qed tifhem ġifieri bniedem ikollu l-ar partner law fid-dinja u jgħid dak m'hawn xar minnu. Bla ma jaf dak huwa l-aqwa teacher l-għandu għax dak qed jissettjalu boundaries suppost lilu. Fejn u jgħidlu ismu jien ma jħaqniex hekk, ma jxraqlix hekk. Biex fil-ħajja ta' wara bniedem meta jerġa' jitwieled minnu nnifsu inti għandek hekk. Daw l-affarijiet jaħdmu hekk. Computer taf kif għandek il-hard disk u għandek il-software. Id-data ta' bħalissa tinput jaħħa inti qed tikteb. Mbagħad issejvjajta. X'kien tfejtu inti l-laptop jew whatever ma jitħassarx kollox għax jiġi saved fil-hard drive. Sewwa, issa, dak huwa l-fejn twildu tfal u jkunu ġaġġenji meta jkunu żgħar. Mozart ta' 5 snin ħaloq sinfonija. Jien ta' 9 sena naħseb inkun għad nisejjer hekk. Tifhimni? Illa la Mozart ta' 5 snin kien brillanti u ħalaq da kollu u jiena qastaf naqbad instrument għax inkisru ġo ħalqi. X'għamilna differenza? Xwiret fil-hard disk mill-ħajjiet preċedenti ta' qabel. Issa, għalfej bidem jitwielet u jkollu kol Ingliż matematiċin kbir minn meta jkun żgħir. Ieħor xjenzat, ieħor artist kbir. Ta' sentejn tlieta tiħbajru u tifel bummu jibrilla ġo klassi minn fejn ġabu dak il-wisdom. Ma jiġix kombinazzjoni nsewa ma' xejn kombinazzjoni fid-dinja. Ta' skemm l-univers mhux kombinazzjoni, għadna ma fimniex il-għalaw dal-kobor kollu ma m'hemmx kombinazzjonijiet, jaħdem kollox action reaction. Fil-kajos hemm l-ordni u fl-ordni hemm il-kajos. Dik l-equation ma tistax taħraba qatt. Dualità. Sorry? Dualità. Id-dualità. Però d-dualità ħarġet bis-singularity. Ekku. Biex immanifestat ruħa. Tifhimha ġifieri, għandik eżempju. Għedu għaw dlam ċappaw. U inti jataw. Imma dlam l-imtim tara xej. Sewwa. Int billi jietna ewer li teżisti, imma you can't manifest nothing għalax dlam. X'in tagħmel ma tagħmel tixelli switch. Il-art tixelli switch biex tara s-surroundings. Meta faqal Big Bang, u ħareġ id-dawl, alla minn dak l-aspett seta' jara l-kamra tiegħu. Nsejħulu hekk. Qed nissimplifikhom ħalli min jgħadu hemm falla ta' reliġjon u hekk jista' jirrelata. Tajjeb. Mela, mbagħad x'tagħmel inti x'inti selli switch? Klik tibda timxi ġod id-dar u tibda tiftaħ il-bib ieħor biex qed tmara bedroom. Mbagħad tinżel issib bathroom. Dak huwa il-kreazzjoni tal-univers meta bdew jiffurmaw eżempju l-ewwel xmux, mbagħad ibdew jiffurmaw l-ewwel sistemi solari, mbagħad sploda kollox reġgħu ħalqu supernovas, mbagħad dak il-gass jgħidulu sar nebulas, mbagħad ġew bdew jitwieldu sakemm wasalna faw. Sa hawnhekk. Issa. Mela Alla jaf bih innifsu għax propju hu immanifesta ruħu f'dak kollu li hawn madwarna. Ġifieri Alla ma xelx dak li switch ma seħħet qatt il-Big Bang jew il-Big Crunch whatever xi tissejħilha. Alla kieku għadu u stess għadu f'dak l-unknown, ironically. Għax m'hemm xejn jimmanifestaħ lilu. Ġifieri, jiena lilek fejn qed narak. Biex qed narak lilek, fejn qed narak lilek. Iġibni. Bajnejk. Bajnek, biex qed tismani. Bwidnej. Dak huwa trikk ħażin. Inti kollox qed taraha u ġew. Lajnejn kull mum jisom il-kamera li tieħdilna bija Marko. Qed jaqleb il-concave light jgħidulu fil-physics. U wara f'moħħi dak qed jieħu din l-image li tnara tiegħek. Is-sound image tisimgħek b'widnik, il-widna huwa l-mikrofon immedjati għal ġol moħħu mbagħad. Qed tifhem jiena meta nħoss immissek lilek tgħidlet misnibsu bajk. Is-sensor nervous system tiegħek tagħti għal ġol moħħu jien qed nieħu l-fil tiegħek il-ħaġa. Everything is happening right here. All life
ta' kull human being is happening right here. Il-body huwa the way we gather the data biex niftehmu. Inti kif taf li da jaħraq u sħun? Għax iddaħħal idejk? U tħossu, dak it-taċ inti x'kien tħossu, kemm jaħraq jew l-istja kif inhu friżat. Imma dak il-moħħ qed jaqraħ li huwa friżat mhux subajk, ġifieri kien naqtalek in-nervijiet u ndaħħallek subajk nerġa' inti ma tħoss xejn. Ma tkunx taf jekk hux kiesaħ jew sħun. Qed tifhem? Imma nerġa' nillinkalek in-nervous system u mbagħad ħtejt għax jerġa' l-moħħ jgħidlek uj hemmhekk jaħraq dak, hemmhekk dak. Issa, Jekk eżempju, body minn dal-aspett mingħajr soul, l-istess ħaġa. Ma ħadd ħatiħu xejn. Aħna meta bnidem imux ngħidu, ħarġet ruħu. Spiċċa l-body imma. Ġifieri, bnidem xtara karozza ġdida, twielet. U da daqqa laqata naqama u daqqa kisser naqalem, wara 80 sena da x'jagħmel għax inspiċċa di. Taqbad tgħidlu isma' ġib oħra. Toħroġ bil-karozza inti tidħol ġo oħra. Il-body inti ħadtu fl-iskrapjar tiegħu, l-iskrapjar tiegħu x'inhija? Il-graveyard. Ma spiċċa xejn hemmhekk il-graveyard, ġifieri da kollu li jagħmlek inti biċċiet minnu ħerġa' jiġi gases sa jiġi ħid, biċċiet minnu jsir dut, u dak id-dut jispiċċa Mar fil-materja. Kollox il-materja ma tispiċċax għax hija atomika. U aħna nafu li mill-ġurnata l-atoms sewa ma jispiċċawx huma indestructible. Il-kelma atomika meta kien ġie Democritus 2500 sena ilu u xjenzati dak iż-żmien daħku bih għax miskien ma kellux il-mikroskop biex jgħidulhom li hemm l-electrons il-protons jaqdu man-nukleju, daw daħku bih. Għax ma kellux ix-xjenza favuru. xorta ma servajniex. Le, l-atomu. Sissa, għadu ħadd maraħ. Tajjeb, nafu li jeżisti l-atomu għaliex naraw il-protons, electrons u neutrons jaqdu mal-istess nukleju. Ġifieri meta bniedem jgħid pereżempju jien naf għax għandna l-uranium jew dawk huma chemical charts tal-chemical table biex niftemna li hemm 96 hekk min jista' Xedaw kull maraw tal-atom sa fejna fin. Sorry? Xedaw biss kull maraw. La sekku, jisu jipa tara x-shadow inti tiegħu. Issa. Dak l-elettron jisparixxi u mbagħad jerġa' jiġi. Le, issa skoprew di li jtejt inti jidħol quantum entanglement. Jasbu li hemm xi tipo ta' jinnaf black holes u hekk tip ta' xi ħaġa hekk fejn meta tisparixxi tista' tipo ġo black hole u mbagħad terġa' tiġi. Żomna, inti qed tal-quantum vacuum fluctuation. Il-quantum vacuum fluctuation skoprit illum illi jekk taqbad il-pitch of space, empty space, zero, ġifieri inti ma tiddetektjax energy xejn fija di. Issa skoprew li out of nothing it pops in energy dat ngħidu meta jistudjaw dal-affarijiet ġifieri milliseconds ikunu, ta' immaġina kif ġifieri tkun fid-dinja tax-xjenza ħames 10 minuti dal-fenomenu. Li dat titkellem fuq dinja subatomika jgħidula u millisekunder ħafna il-ħaġa. Imma tiġi din l-enerġija minn imkien, tibbu terġa' titlaq. Issa, bħalma tiġri fuq skala żgħira, l-univers minn dak l-aspett seta' ġi minn dak l-annu l-imkien, bum, reġa' sploda kollox, erġa' jitlaq minn fejn ġi minn dak l-imkien. Ġifieri meta bniedem jitwielet, sew aħna ngħidu ma nafx minn fejn ġejt. X'qed nagħmel ma nafx. U fejn sejjer m'għandix idea, min irid tkun onest dik hija l-equation, għax m'għandu ħadd xejn ħend. Qed tifhem. Issa, xi mbagħad xixtieq il-wishful thinking tal-bidem għax ma jixtieqx imut, allura jibda joħloq idejat u filosofiji biex hu jġeddet lilu nnifsu fihom dik storja oħra. Però jekk bidem ikollu iħares lejn natura, sewwa, ġifieri, bidem meta jħares lejn għasfur jaraħ bħala xi ħaġa downgraded inqas minnu. Però mhux il-każ. Aħna nieħduha li l-ogħla livell ta' konoxxenza huwa l-bniedem. Dak huwa żball kbir. Għalfejn qed ngħidu hekk. Jien jekk inweldek l-Alaska u nitilqek waħdek. Ma tgħix. Ngħidlek aqbad vjaġġ u mur l-Afrika tagħmilha. Biex tagħmel, tintilef ta' round in circles. Għax bniedem ġiel jidħol ġo foresta ma joħroġ imut. Ġo foresta. Ġo foresta huwa iktar easy li toħroġ milli tkun qiegħed miexi ġo xi post li jkun dritt. Għax inti meta taqbad miexi, jekk inti tikteb din, ħatamel serkil hekk. Jekk inti tikteb din, tagħmel serkil ieħor, terġa' tiġi l-istess post eżatt li tkun. Orajt, imma biex nħoss l-argument huwa da. Għasfur kif se jimmatura, jaqbad vjaġġ ta' migration. Jitlaq da jola hekk flajru, għandu GPS ġo moħħu da, u jinżillek mill-Ewropa ta' fuq sal-Libja warajna hekk u t-Tunezija u dawġien. Da ma jgħidlu ħadd, hemm installed wisdom għax ġim il-ħajjiet ta' qabel, wirtu. Ġifieri ma jafx bih u ġo fih installed. Da għandu jiffollowja jgħidu l-magnetic field tad-dinja biex nieħdu biex tifhimni. Inti taf tiffollowja l-magnetic field, aħna ma nafx niffollow, aħna indunajna li hemm magnetic field ħabba il-graf il-kalamita. Għabda indunaw bil-kalamita u bla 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 bla. Ġifieri, dem fil jaħdem bis-sonar, aħna ma naħdmux bis-sonar.
U iktar komplikat is-sistema. Is-sistema tiegħu, lek meta bdiet qed nidħol fija għaliex ħafna jaħsbu li l-inkarnazzjonijiet ma kont bniedem, bil-fors ħad tkun bniedem, ta' ironic li ssir dem fi tkun iktar evolved as a being. Imma mbagħad pereżempju jekk tuħu l-aspetti ta' hemm ħafna iktar annimali u insetti li jagħmlu affarijiet straordinarji bħal brimba tagħmel buta. Eżatt. X'ismu la safar jagħmel il-bejta, arkitettu. Issa, l-iskop x'inhu tar-reinkarnazzjonijiet? Għaxen rritu kemm skop ta' xi ħaġa. Mela, meta bniedem jitwielet u jgħadu żgħir, toddler, jidħol kindergarten. Sewwa, jekk kindergarten ħadd mur ittieħ is-sillabus tal-Form 5, mhux jifhem xejn da miskin da toddler il-għala għax m'għandux consciousness biżżejjed elevata biex jasal jifhem dak is-sillabus. Imma, meta jitla' year 1, it-teacher tibda tagħlemu 1+1. Mbagħad, jekk it-teacher tagħmel l-assessment illi hu il-moħħ tiegħu ikkomprehenda 1+1 equals 2, tgħidlek dak kapaċi jitla' issa year 2. Illa għal year 2 ħajalmuh mbagħad mill-1 sal-100. Jekk it-teacher tara li dak ikkomprehendija dak it-tifel, ħajtla' year 3 jibda jiskopri 2 times 2 equals 4. Issa, sakemm xi darba da jasal Form 5 u jgħalmuh il-physics. Però jekk inti fjertu t-teacher tinnota illi jisma' da ma fehmx ma qasfehmu m'għadu il-numbers mill-1 sa 10, ikollu jagħmel repeater. Fid-dinja kollox hekk. Tħall taħdem f'karriera tax-xogħol, ġeneralment inti tibda mill-lower bottom u dejjem tieħu l-promotions accordingly. Sewa, sakemm ma tkunx taf dal-kas lalla. Tifhem, għax il-bniedem jispiċċa jfotti kollox il-proċessi naturali. Imma, anyway. Mela, l-aspett spiritwali tal-bniedem minn dal-aspett jaħdem ukoll bil-livelli. Jiġifieri, jekk bniedem fl-anċestrija tiegħu ma jifhimx illi xi darba u kien kelb, xi darba kienu xadin, xi darba kienu ħuta, xi darba kienu għasfur, jekk jietaw u jara asfur għaddej int għandek choice. Pum, jew toqtlu, hekk qabel nifhimha li forsi għandek għallikel. Il-ġurnata toqtlu għal xejn, nu. Issa, il-banda l-oħra, ħadd ieħor jista' jgħidlek miskina kemm hu ħelu u joqgħod imelsu, jgħidlek dak f'serjiet magħhom it-tfal, mhux jistennewk fil-bejta. X'inbidel fil-mindset? Fl-anċestrija tiegħek għalkemm ma tiftakarix inti, qalet tħoss lejn dak l-asfur biċ-ċarixa daqshekk qed ittieħ dimensjoni inti umana xorta, qed taraħ like with like, mhux tħaresek lejla ja biċċa asfuri. Inġib asfur eżempju ta' jista' jkun kelb, jista' jkun żiemel, whatever oġġett li jinħaqar fid-dinja, jista' jkun bniedem ieħor, f'dal każ qed taħarqu bniedem ieħor. Beda bniedem jasal jirrispetta kollox alike, għal dak tkun ġejja dik ġifieri bniedem tant ikun ilu jgħix ħajjiet illi jkun fehm illi dak il-kelb fid-dinja tiegħu daqsu ekwivalent il-feelings u l-emotions li għandu, ġifieri dak li inti qed taħseb għal għada l-ġurnata jekk x'ħad tagħmel, il-kelb fid-dinja tiegħu qed jaħseb x'ħa jagħmel għadha ma' sidu. L-istess love li inti tħoss lejn il-mara tiegħek lejn it-tfal tiegħek u jħosshom lejn il-kreaturi tiegħu. Għalfejn fuqha di. Għaliex meta kelli kelba u l-ewwel darba weldet naxilt papi tal-German Shepherd di ma qagħditx iċċempel ir-raġel billi tgħid l-isma' għandi aptit ċikkulata ħodni xaġili bix-xewqa. U tnaxil tobba jduru magħha. Di qabdet waħda għandha ċertu wisdom 12 mhux wieħed kif iweldu aħna l-bnedmin naqlaw paniġierku. 12 l-ewwel darba malli ma ħadd. Iju twellet għajt imbella, il-baby ħireġ, brasa, tilaq l-oħrajn tibda tnaddafhom. Tnaddafhom, ejju. Kunċe, taf li taqbadhom ostra mill-ewwel, poġġihom għal sidira biex jerdaw. Da proċess taħdra 24 sija ma waqfitx il-kelba. Ikunu slava, ċuwek, ikunu vera caring, Ġifieri di, meta jiġu n-nies kienu tittikolhom. Jien għali xi femet illi jiena nħobba li tul is-snin għax għandha l-esperjenza dal-konoxxenza tagħha sorbit biżejjed. Illi jisma' there is love with this human being. Kienet tħallini naqbadhom ma sidira stess u ma samur mis-kelba tal-German Shepherd attak jekk ma tkunx tafa. Imma qed kapaċi tagħmel id-differenza bejn jekk tiġi int u tiżbranak. U jiena xrat mill-esperjenza dejjem love to each other. Iwa, ilab miegħu dak ħimin no harm minn dak l-aspetti. Ritni għaf inkellem il-klib. Le, billi tkellem il-klib ma jimpurtax darek tisbaħhom ikellmu klura. Ħemma kemm travel. Għandna kellna wieħed ikellmu ta' tesilla. Issa, il-biċċa daw. Mela, il-għala being kelb kapaċi jagħmel dik id-differenza. Baby dem u bidem, għax għandu consciousness. Mela, u bħala feelings, emotions, trust issues, għandu. Għalfej jħi trust me u l-bniem ġiġir ma jafdax. Għax hemm konoxxenza fih bħalma għandek inti għalfejn ma tafdax il-kulħadd. Hopefully ma tafdax il-kulħadd. Hopefully suppost tafda ftit nies close tiegħek. Il-kumplament suppost iskenjom naqa qabel tgħid tisma' da mhux bilet ikun nice mieda jrid xi ħaġa minni whatever. Għax suppost l-erf jgħidlek inti ta' moħħok illi mhux kull ma jleqqu deb, mhux kull min qed tabtablek hawn sieħ be all right. Qed tifhem.
ħajkelna naqtaw ftit għax mill-lider għandna xi ħsara teknika, dal-waqt nerġgħu neslu. Mela fejn kont wasalt qabel inqata' l-linja. Ħanerġa' nibdija. Tajjeb. Konna din il-mistoqsija. Mela, id-deja vu hemm trikk il-għala. Għaliex waqt li qed bħalissa jiena qed nikkonċentra fuqek bajnejja sewwa, imma moħħi sattantu qed jirreġistra r-riħalaw. Issa, jekk pereżempju inti tħall ġoħan u tixtri u hemm 7 min-nies. Għalkemm inti tħares lej il-counter, sewwa il-moħħ imma qed jieħu reading, qed jieħu reading tal-ħsies ta' madwarek, qed jieħu reading tal-fojjaħ li għandhom dawk in-nies li hemm fil-ħanut. Qed jieħu reading jekk qed jitkellmu bejniethom it-tonalità tal-vuċi tagħhom, dak qed jirreġistrom il-moħħ. Int m'inti xewwer għax qed tiffoka fuq il-kaxxiera. Però dawk ħadhomlok dawk id-dejta, dak ir-reading ħadu. Issa, il-moħħ billejx jagħmel, il-moħħ għandu 5 layers ta' dreams. Għandu lucid dreams, vivid dreams, nightmares, sleep paralysis jgħidulhom għal min irid ifittex fuqhom dawn noqgħod ngħidhom mhux biex nuri kemm naf, ħalli bnem jimuru jfittex il-layers differenti x'ikunu. Issa, li jiġri il-moħħ billej jibda jaqgħad u jiffabbrikaw dak li ma solvix during day. Allura taf jaqbadlek bniedem biex niftehmu minn ġo dak il-ħanut. Daħħalulek f'dik il-ħolma li inti ma kontx xewer tiegħu x'għed fokat. Jgħaddu jumejn tmur tixxi minn dak il-ħanut inti. U terġa' tara dik il-persuna hemmhekk biriħa tal-fjuħa b'kollox li kellha. U tgħid illallu di rajta fil-ħolma tiegħi jiena. Issa dak huwa a form of deja vu. Però mbagħad hemm iktar mill-deja vu ikunu jisom premonitions jgħidulhom illi jisu bniem jibda jara mbagħad bħal jisu l-futur. Daw kunu rari mbagħad ġifieri, ħalla ma jħallathomx flimkien. Ġrat li waħda melux. Mux billi baħni, konna din l-studio ta' Mirko ġibni den partikolari u dak jinek. Ett l-lostja, ett il-pjan il-Mirko għalliwa. Deja vu ekk. Le, isaxħu daw raffal, ġifiri, imma biex jifmu li ħafna mid-deja vus, il-moħħ ikun ir-rekord jaħħom qabel dawk it-tip ta' sensazzjoni jittafwejjaħ ta' nisu bla bla bla. Issa, mbagħad hemm id-deja sensi wkoll jgħidu l irti fittex fuqhom. Bħalma jiġri tipo b'daw l-affarijiet jiġri wkoll mill-aspett ta' sens tal-bniedem. Issa. Imma jien nafa pereżempju deja vu bħal meta pereżempju tara kuċċarina taqa' u mbagħad ftit wara terġa' tara l-kuċċarina taqa' bum. Ma jina li qed naqsamhomlok f'kategoriji għandek deja vu illi minn għalik inti dik il-persuna qatt ma rajta qabel u tgħid issa rajta f'ħolma, imma mhux għax tkun rajta. Inti semmejt ix-xam l-ewwel. Ix-xam huwa wieħed minn dawk is-sensi, hija dik ix-xi ħaġa illi l-bniedem ma jinsaqat. Inti stampa tinsiha, wiċċ tinsih, anke diska tinsiha. Imma x-xam inti once illi xammejt riħa familjari inti tibqa' tiftakar. Pereżempju, tiftakar ir-riħa anki ta' meta twiliet. Eżatt. Fimt? Ġieli jkun hemm irwejjaħ ta' trabi. Li inti meta xomma awtomatikament moħħok jiġiblek dik il-memorja ta' meta tkun għadek żgħir. Jiġifieri dik ukoll ilek qed pinġilek stampa ġo moħħok. Qed issemmi x-xam il-klip. Il-klip iktar sens qawwi għandhom. Eżatt. Huwa bix-xam. Ġifieri ġamlu studju ġieli li sidhom ikun ħajtlaq minn nofsija qabel. They sense it. Dajt ngħidek għad deja sensi issa. Ġifieri fejn inti ma jidħolx biss li fabbrikar tal-ħolm, imma hu minnu sensittiv ħafna eżempju fuq il-ħsejjes biex niftehmu illi jiena u inti jekk għaddej bebbux u jimxien fuq dak il-ħaxix mhux ħan nisimgħuh. Però hawn min tantu sensittiv illi kapaċi jismak sess inti qas toħlomhom. Issa dawn il-moħħ aħna nissottovalutaw il-moħħ, jiena għalhekk nħobbi għaddab kollox fuq il-moħħ iktar milli fuq spiritualità u whatever. Għaliex il-moħħ tantu vast tal-bniedem. Illi jħobb mill-ewwel jiġri f'konklużjoni u jwadda ma fuq xi ħaġa tipo ta' barra minn hawn li ma jistax jifhem. Tista' tifhem dawn l-affarijiet, kull ma trid tagħmel inti tkun ħambil iktar. U ma tarax kelb inqas minnek minn dal-aspetti għalax jekk inti tirrealizza li kelb is-sens tax-xam tiegħu bil-ferm qawwi minn tiegħek xi 20,000 darba għall-argument, ħadd induna li dak li inti ma tistax ixxomm dak jista' jxommu bla problemi ta' xejn. Dak illi annimali ieħor jista' jisma' mill-bot u inti ma tisimgħux u evolve iktar minn dak l-aspett ta' sens li qed ngħidlek. Issa, ħalli ma neħlux fuq id-deja vu li kienu limitat. X'hemm iktar domandi? Mirko tal-għanna domandi? Marija Tart. Prosetta dan is-suġġett vera li Ġesu semmija l-inkarnazzjoni, però l-imperatur Ġustin. Mhix qed naqrah. Mhix qed naqra l-kelma. Ħanra nsibilek minn hawnhekk ta' fuq il-da stess. Lill-Knisja biex ineħħuha biex jiddominaw lin-nies kif iridu huma.
L-imperatur dan. Ġifieri l-inkarnazzjoni neħħewa bħal speċi. Biex dan u neħħew minn x'ismu. Mela, jiena meċċan kommenti. Mela, ħankompli xi ħaġa oħra. Mela, fejn tidħol transmigration of the soul, sewwa ġifieri, bniedem wasal biex jitlaq minn body u jidħol għal ġo ieħor. Sewwa. Mela, bniedem hemm min jgħidlek li qabel bniedem imut jara ħajtu. Għaddejja film, seconds. Fl-aħħar ftit sekondi jara ħajtu kollha għaddejja. Issa għalfejn jistemlek il-fenomenu bniedem. Ġifieri, jekk inti nidek irrakkontali ħajtek, trid sigħat u ġranet biex tgħidhom li, biex tidħolli fid-dettalji, eċetera, eċetera. Imma, il-għara b'nidem qabel imut, da fejna fondu għal-affarijiet, bajdu jħalli nikkorreġina għalli l-nifsi. Għalli ġiri kienem near death experiences jgħidulhom. Ġifiri b'nidem kellu accident, jew kellu heart attack, whatever, daħal l-isptar, għamlu lu il-magnet, fuq il-magna jkollok zewċ lines għaddejjin fuq u isfel. Fuq u għal-elektriku tal-moħ biex niftehmu, u liħor ikun tal-qalb, il-heartbeat. Meta jiġu linja dritta, mit. Issa li jgħaddu eżempju 2 minutes u jerġa' pip, u terġa' tidħol ħajja. F'dawk it-2 minutes bniedem jirrakkontaw xra jew x'esperjenza f'dawk it-2 minutes. U jibda'u ħafna minnhom jgħidulek l-ewwel rajt tan l-abjad ħafna minnhom ikun dik dejjem il-da. Tan sens ta' paċi li qatt ma ħassejtu qabel, sens ta' armonija, ta' mħabba, insejt f'daqqa waħda li jiena għax darba kont bniedem u jibdew jiddeskrivu bħala li jisu da bnedem daħal ġo dimensjoni oħra. U anzi jgħidlek illi xtaqt il-qas nerġa' niġi lura. Avolja daw kollhom it-tfal fid-dinja sa' jew missier naħseb minnu f'sensieħ jagħti ruħu għat-tfal tiegħu. Però jgħidulek tant kien skopra feeling u sensazzjoni totalment differenti illi anka kien less illi ma jiġix lura ma jarax it-tfal iktar whatsoever. Issa, meta jerġa' jiġi lura da u jibda jagħtu daw l-explanations, bdejna nifhmu x'ikun qed jiġi f'daw it-2 minutes ta' so-called li bidem ikun mit. Issa. Jista' jkun xi ħaġa biex issib comfort fiha. Ma tantx hija comfort għax eżempju jekk dejjem ikollu jaqra l-esperjenza tan-neurologist Alexander Eben min tfittex fuqha, dak kien professur. Ħanedikom storja żgħira malajr. Mela, dak kien tifel twieled fis-70s. Ommu missieru ma stawx imantnuh u għadbu ħall-adozzjoni. U adottaħ neurologist. Ħadu d-dar min tfittex fuq u da jismu Alexander Eben biex jidħol jara l-esperjenza tiegħu. Ovvjament da laħaq neurologist. Issa, jekk ħammur għand neurologist u ħanejdlu rajt Anġlu jkellimni jgħidli isma' naqalaw sibi jara. Hawnhekk għandek naqa' parti tal-moħħ. Dika ħakkulek naqal wires u għettarhom ġew moħħok u bla bla bla. Ida xettiku biex niftew mhux ħajjem minn dawn l-affarijiet. Meta kellu xi 50 daħal f'koma u tant kienet qawwija dil-koma li wara 7 ijiem ma bdew xaraw l-ebda sajn, it-tobba, sħabu, u l-mar qalu l-isma' ħanitfulu kollox. Għax useless dal-bniedem. Taf daqqa waħda, għabat jirkuprek fi ftit minuti, bum, u ġif sensiħ. Għaddit xi sena u dak kellu battalja miegħu innifsu il-għala, għax dawk is-7 ijiem u esperjenza xi ħaġa inkredibbli. Imma peress li għamel ħajtu jirredikola dawn l-affarijiet, ma bidex iħossu komdu li ħajmur jgħidha l-esperjenza. X'ġara għalu da? Waqt li kien jgħid f'dawn is-7 ijiem ta' koma intensiva, da beda jara mara tfajla sabiħa bajna jablu xahar isfar in-her 20s. U bdiet tgħidlu għadu mhux iż-żmien mur lura, għadu mhux iż-żmien mur lura. Imma da beda jħoss sens ta' paċi kbir, imħabba ma rridx imur lura. Minn hawn minn hemm dak kellu jisma' minna u mar lura. Meta mar fuq is-CNN jirrakkonta l-esperjenza tiegħu da. Dak kien jafi penġinaqa u beda jirrakkonta din l-esperjenza u qallhom waqt li kont f'dil-koma kien hemm dit tfajla li tibatni lura. Penġija naqa' kif setgħu. Ommu missieru propju ta' demmu l-laħam li kienu għadbu għall-adozzjoni, għabdux rawħ, kwet jarawħu, u batulu ritratt ta' tfajla, ma kitbulu xej, batu għilu biss. U da' għallom, min intom għallom maġdini tfajla li bdiet tibatni l-ura. Arafa. Ta' min kienet. Mela da' wara li u bġi adottat, xi snin wara ommu missieru propju ta' demmu l-laħam, kellhom tarbija oħra, kellhom tifla. Din it-tifla però fin-94 kellha car accident u mietet. Ġifieri da f'ħajtu qatt ma ltaqa' magħha. Il-każ ta' Alexander Eben dil-koma daħal fija fi-2008, ġifieri dik qed ilha mejt 14-il sena ġa. Dit tifla għax kienet connected miegħu bid-demm għax tad-demm u l-laħam kienu aħwa, di bdiet tgħidlu isma' mur lura. Mbagħad tax kellu jagħmel, kellu jibla 50 sena xi ġismu, kellu jikteb ktib fuq dawn l-affarijiet u ġota sar jgħallem għalkemm baqa' neurologist illi isma' il-ħajja ma tispiċċax hemmhekk, imma something continues.
Għax din l-esperjenza belħitu lilu. U no joke minna. Però Riki, ħansaqsik xi ħaġa. Mela għaddew 14 sena minn meta titfajla mietet, sewa. Issa jiena naf il-ħatajli fuq il-ħin lineari kif narawha aħna hija invenzjoni tagħna. Mela aħna nafu u għedin ngħidu li inti bniedem meta jmut jirinkarna ruħu. Allura din it-tfajla li kienet ilha 14 sena mejta. Jekk beda jaraħħa fil-koma. Sewa beda jimmanifestaħħa moħħu qed nimmaġina jien. Dik allura dik it-tfajla kienet għadha ma rrinkarnax ruħha. Ħa nerġa' naqgħalek fil-ħin. Eżatt, ġifieri. Hemmhekk ħatarġa 14 sena wara l-mew tagħha għalin huma ħafna. Il-għala huma ħafna, x'aħna ħajja 70 sena, allura aħna nifduha bħala kważi 1/4 ta' ħajjitna. Però fl-infinit tal-kosmo tal-univers, illi aħna nafu llum il-ġurnata li l-univers id-diameter tiegħu huwa 96 billion light years. U bew jieħdu ieħor meta nħarsu lura naraw li għandu jisu 14.6 billion years. 100 sena f'da kollu, f'dal-kobor, 100 sena ta' f'da kollu, bħalissa nitkellem ta' tibtajn, rajta? Dik hija tibtiba tajn f'ħajti kollha. Mhux issa waqt id-diskussjoni, dik hija tibtiba tajn. Issa, so 14 years mill-aspett uman, ħanarawhom ħafna. Mill-aspett tal-spirit world huwa differenti. Min jaqra di Tibetan Book of the Dead, illi daħaret xi 800 sena wara Ġesu biex niftehmu 12 sena wara Ġesu. Dan huwa inkredibbli dal-ktieb. Da is-sow li sejħilha bħala jisu astronaut. Ma komplikat, dak il-ktieb. Komplikat, imma jekk taqra tarba darbtejn ma taqbad tifhmu. Il-biċċeda, illi da jgħidlek anke saħansitri li sow sitwidu bundles għalihom. Jiġifieri, aħna ma twilidniex hawnhekk kien nissew bħalissa kombinazzjoni, aħna kellna niltaqgħu f'ħajjitna mhux kombinazzjoni, imma minn past lives ta' qabel aħna il-bundle tagħna jagħmel sens bħalissa biex inkabru li xi kollha f'daqqa. Jien dik id-domanda tiegħi jekk hux nistgħux pereżempju tgħix il-ħajja ta' mit-senilhom bad. Jekk hija tellhom Kif? Jekk jgħet il-lumaw u l-ħin ma jagħmelx sens hemmhekk. Sawa? Jien nista' ngħix pereżempju jien naf nerġgħu mmur lura Napoleon ħa. Ħa ngħidlek ħaġa ra. Jew xi ħadd ieħor. Inti di moment li inti inkarnajt, immanifestajt ruħek. Sewwa. Inti hemm evolution dejjem. Ġifieri. Il-pluses u l-minuses kollha tal-past lives tiegħek huwa li jkun is-riżalt tiegħek. Ġifieri biex tieħu idea int min kont fil-passat għax ħafna nies jibdew jgħidu minn inti insar Ramses li semmejna u n-Nefertiti. Ħajtek kif inhi analizza. Sewwa jekk ħajtek hija tajba ma fil-ħajja ta' qabel inti ħdimt ħafna fuqek innifsek, il-għala ħajja plus ħajja minus ħajja division subtraction equals Riki li hawn illum. Sajan li hawn illum. Kit li hawn illum. Mirkoli għaw il-lum li għataħabbel dawk il-wires biex forsa ma jinqatalux il-kollegament jerġa. Taħjeb. Issa, mela bniedem jekk jew innifsu jħossu b'dem ħażin, ifisser li fil-ħajja ta' qabel ma tantx biddel ħafna minn ħajtu, il-għalet ngħidlek b'dem jaħseb li fil-ħajja jbiddel ħafna wasbal. Kull ħajja li b'dem ftit żgħira jbiddel minnu. Hemm saying jgħidlek min jitweled tont ma jmutx kwadru, dak ma tantx jifhmuh in-nies meta tifisser dal-ħaġa. Jiġifieri, jekk inti jkollok 70 sena xi darba niġi nsaqsik fuqek. Ngħidlek inti minn meta twilid s'issa int bħala bniedem karattru kif fim tal-ħajja hekk. X'biddilt? Stringi bniedem ma tantx ikun biddel. Speċjalment ikun bniedem super fadu fil-livelli tar-reliġjon, allura Alla ħares tibqa' tdaħħallu d-dubju għax jibdir jiddemonizzak, eċetera, eċetera. Bniedem kapaċi jibdel ħafna f'ħajtu biss. Jekk ikun humble dik biss mumilta biss iġġelek tinbidel ħafna mala f'ħajja waħda. Jiġifieri taċċetta d-difeats tiegħek mhux twaħħal f'dak u fl-ieħor dejjem il-vittma wara x'għamilli dak u x'għamilt li l-oħra tikobbu jagħmlu għakum ikun f'relazzjoni min iħassar u jiġu jkellmun il-partner dejjem ix-xitan inkarnat u miskien l-anġlu da qatt m'għamel xejn. Amma timur inkellem il-partner bil-kontra u nsib li dak kien id-demonju u l-oħra l-anġlu. Hekk mintom ħataslhom kien ħatibqa' round in circle jgħidula l-kelma. Jiġifieri hekk ħad tinkarna u nurik ħajja ta' qabel ma tantx ħadd tkun biddilt. X'imkien dejjem tkun ħażin f'xi storja ta' xi ħadd jiġifieri. Imma l-ħażin u t-tajb, again ma jerġa' ma jeżistix, ġifieri ħantik eżempju, jekk jiena u inti din f'relazzjoni. Timmaġinak sa jemmi? Le, thank you. Mhux tal-gosti tiegħi. Mela. Ngħidu insir tal-gosti tiegħek u nagħmlu 5 snin flimkien. Sewwa. U jiena naqleb verżjoni miegħek wara 6 xhur super narcissist. Unbelħek, ħajtek ħanbella ħielek jekk ikun narcissist. Il-għala, għaliex narcissist kull ma jinteressax minnu nnifsu biss. Il-komplament kull ma ħanuża, il-klim kif ħa nabbik, il-klim kif ħa nieħu l-rit minnek, dak qed inbeħħulek lilek għax jiena rrid nerda u nixorbok kompletament prattikament. Sewwa. Issa, x'ħinni jiena nieħu kollox minnek, narmi klim, nobsqok. Mela inti ħatejt il-lallu Riki, iltqajt mal-ar bniedem f'ħajti m'hawnx narcissist star minnu, u jkollok raġun. Imma li qed timmissja inti hija lezzjoni.
li jiena tajtek lilek li ġiet very high cost. Biex bidem imur l-università jħallas scholarship. Għalfejn ma jmurx kulħadd università għala. Għax titħallas, there is a price for everything. Issa jekk issir għaref, il-prezz tiegħu huwa s-sofferenza. Diamant, ħantikom eżempju wara, jekk qed tmur l-Afrika u tibda tħaffer, issib hekk inti. Ġara. Fis-sofferenza. Għax Mirko jgħidli. Le, naqbżu l-sofferenza fil-containers u kollox. Fil-containers, ija. Tara dil-ġebla, meta ssib diamant bejtu ieħor tkun isa hekk. Ila hekk tiswa xi ħaġa ma tiswa xejn, imma toħodha ġo raffinerija mbagħad ikun hemm mixfafar u jibdew ituwelu f'ta' daqqiet. Issa kull daqqa li tlaqqad il-ġebla tista' toqgħod sejra imma li ma toħodhomx dawk. Qatt mu ħassir farka daqżita wara li qed tara li hawn u tiswa 100,000. Da ma jisux 100,000 by the way. Da mitziju huwa jista' ġeġu subgħaja. Jiġifieri, issa mela biex da seta' joħroġ il-preaches tiegħu u tibda tapprezzah u become something to shine on, kellu jgħaddi minn dawk l-eluf ta' daqqit ta' sofferenza biex jasal joħroġ l-essenza tiegħu propja l-korvera tiegħu. Issa, bniedem li ħajjex ħajtu comfortable mhux se jasal. Dik nista' niggarantijlek minn 100% li m'intix ħatasal. Il-għala għaliex kull target il bdem biex jilħaqha trid is-sagrifiċċju tagħha. Ma tissax jekk tagħmel il-flus insa l-ispiritualità, insa l-ispiritualità. Tibda from scratch tagħmel business kbir, illalla, mela stenna xeba sleepless nights, xeba djun fil-bidu, nismet xifmuk, tikdeb minn hawn, tivvinta minn hawn, sakemm tibda inti tiġi fuq saqajk. Trid tidħol fil-karra tal-politika, whatever, ħajtek mhux ħatibqa' tiegħek. Kull fejn seri nies isma' naqalgħu hemm li naqa' pjaċir isma' retek minn għandi. There is always something to sacrifice if you want to achieve this thing. Dek taħdem l-affari, issa biex soul tevolvi u tibda tiġi xajnon jgħidula, bil-forsi il-bidem jek taqralu ħajtu jkun għadda minn sofferenzi terribli f'ħajtu. The people that suffer the most shine the most. Imma dik minn hemm ġejja. Ġifieri jekk tara inti n-nies il-kbar kollha aqra l-ħajjiet tagħhom. Ikunu sofrew ħafna f'ħajthom, sofrew ħafna equals mela dabru ħafna wisdom. Tifhem, m'hawn xejn b'xejn fid-dinja, m'hawn xejn li inti m'intix ħatħallas il-prezz għalih. Ħantik eżempju jien ngħidu bniedem. Illum kien jaħdem bil-paga 1,000 euro fix-xahar. U l-bieraħ rebaħ is-super 5 miljun u nofs. Illallu, ħajt inbidlet bomba. Da, jaqbad issa celebration daqshekk ħdimt, joħroġ da jinfaqġot il-alkohol kif jagħtem forsi nagħmlu xi ġixlinji, whatsoever, iġi suq lura li darbu min daħan ġarblu. Ikun iktar għaqli għalih ikun rebaħ qatt is-super 5 u baqa' jaħdem. Qed tifhimni xi ngħidlek. Jiġifieri, fil-ħajja dawn is-so-called fortune u misfortune aħna ma nifhmuhomx. Jiġifieri, biex kelli laqgħu kif ġibthom dal-eżempju, immaġina jien issa minn hawn ħanqum u ħammur lejn il-karozza. Jiġi bniedem għall-art u daqqa taponi wadda bni mal-art. Jiena nqum u ngħidu sa nfittxek bil-qorti u naqbad intieħ u whatever. U jaħli li kwart hawn. Għalli ma sjara l-karozza. Issa. Minn biċċa tal-aħħar ma insomma. U nasal id-dar. Jeġi Angelo jew whatever. U jgħid isma' ħanrik possibilità oħra x'kien ħajġrilek int. Naqbad nimxi nasal għal-karozza, nistartja l-karozza, ninżel mit-triq, immur noħroġ għalija tkun għaddej trak kbir bummu jifqani joqtolni. Xejn ma jiġri ta' xejn. Nerġa' niġi niġri hawn kieku dak li tagħni xebba ngħidu tini idek ħanbusilek sieħ biex sarvajt li ħajti inti. Dik il-misfortuna li jien qed ninterpreta f'ħajti l-ara x'għamil li da għal xejn. Kieku jkolli nurik il-possibilità l-oħra illi dak waqqaflek lilek it-traġitt tiegħek biex ma toħroġ kwarta tard iktar u ma tinfaqax ġo dak it-trak, kieku dak taħlanx l-kustodju tiegħek ironically. Kif tinbidel l-istess esperjenza minn daqqa ta' pon li titellaw il-qorti għalli l-alla da salvali ħajti minn. Interessanti. Tifuni, dawn huma is-suppost, sorry? Situazzjoni negattiva. Dejjem joħroġ il-pożittiv minnha. Dejjem, inti għandek yin jenk f'kollox. Kollox. Kollox, inti m'għandek xejn kollox. Nemmen ħafna biha dik. Mhux hekk kollox hekk id-dinja. Inti m'għandek xejn kollox ħażin. Eżempju l-mewt. Il-mewt tista' taraħħal iktar ħaġa negattiva law fid-dinja. Però fl-istess ħin il-mewt issolvilek, is-sofferenza kollha tkun għaddej minnha. Ġivek bidem jiet marit miskin, għandu mart terribli kbir. Da, meċ nħagġiġ biex xaħat timut xej minn dan, imma kullħat trid timut, so ma nistax meċ ngħid xi ħaġa ġara minn hawn. Jien għalhekk naqbet mal-eutanazja. Ġifieri inti tkun ħta sodda. Dak suġġetti ieħor mal-mewt di per se, bħalma lilek toħodlok il-ġid kollu li kellek għax tħalli hawn. Dak kollu li ħdimt għalih iġġilit maħutek ħabba wirt, iġġilit ma' nies biex takwista l-hemm u law. Dak ħatoħodulek il-mewt, però ħatoħodlok ukoll forsi jekk kiext sofferenza terribli. Għalhekk m'hawn xejn għal dejjem fid-dinja, ġifier l-ewwel happiness għal dejjem fid-dinja. U laqqas hawn is-sofferenza għal dejjem fid-dinja. So, fit-Tao Te Ching jgħidlek hekk, u dak vera sabiħ Tao Te Ching, Lao Tzu.
Jgħidlek inti ma tistax tiskopri l-happiness jekk ma tafx is-sofferenza. Ġifieri kieku jien ngħix 24/7 kull jum happy, asnaf li jien happy, għax m'għandix ikkontrasta għal dik il-happiness, inti taf li inti happy għal x'imkien iddejjaqt, kellek dwejja kbar, waqgħid depressed, kellek ansjetà. Whatsoever, inti taf bit-tul għax x'imkien skoprejt il-qosor. So dak il-bilanċ fid-dinja dak ma tista' tefetaħ qatt u proprju jagħmel sens kollox fid-dinja. Għax hemm dak it-tip ta' yin yang, ta' paradossi ta' xuxin, ta' djuali tal jibbilanċjaw li xuxin. Issa fejn tidħol is-soul tal-bniedem għax il-presidenta fuq reincarnation jibqa' jinkarna l-bniedem ġod id-dinja partikolari. Sewwa, sakemm jilħaq dak il-famuż graduation li jgħidu għan-nirvana fil-buddizmu. Ġifieri tilħaq xi ħaġa kif. Mela le. Għax riċenti kellna live ma' medium. U bdejna nitkellmu fuq meta persuna tmut u tiġi biex tarġa' tirrinkarna. Sewa. U din il-persuna qaltilna illi inti tażel kif ħad titwielet, fejn ħad titwielet, min ħad tkun u kif ħad tmut. Isek tagħmel agreement. Isek tagħmel eżatt, isu tipo ta' kontratti ħajdulu kontratt. Issa jiena alright, għandi naqra żgħira diffikultà biex nifhimha dik il-ħaġa, għax jiena nibda ngħid. Nibda ngħid imma allura dik it-tarbija li twildet u mietet. Dika għażlet li titwilet u tmut. Nixtieq wieġbek b'mod skiett, imma ħan offendi ħafna niesek. Ħan nipprova nagħmilha b'mod pulita. Tajjeb, l-ewwel nett dawn li tgħid inti mirti fittex fuqhom, dawk jgħidulhom l-Akashic Records. Ġifieri, fl-univers hemm miktub id-destin ta' kulħadd biex niftiehmu, però żomma x'di jifhmu ħażin in-nies, id-destin ġifieri inti ġa taf miktub x'ħaj jiġrilek mhux hekk. Id-destin jkun ġifieri fl-Akashic Records fit-tagħlim pur tiegħu. L-għażliet li tagħmel inti. Le, int għandek l-alfabet mill-A sa Z. Issa liema letters ħadd ippikkja u liema kliem ħadd ikteb. Dak imbagħad għandek il-free will hemm. Eżatt. Ħalli ma jkunx hawn xi ħadd jgħidlek qed tara malejna bid-destin, le. Ġifieri ħantik eżempju. Jiena ddestinat jekk jiena soldat u ħammur niġġieled ġol Iraq li mmut għax il-Iraq ħallaqat bullet. Però għandi l-free will. Illi ngħidlu isma' jiena mhux semmur iktar dak il-ġob. Ma rridix il-paga, jekk twaddabni anke l-ħabs ma rridx immur hemm, nista' nolterak dak id-destin biex niftiehmu. Issa. Ħanġib eżempju fuq, ħalla ma joffendi ruħu ħadd fuq di, għax li sensittiva ħafna li ħanit, peress li hawn ħafna nies narawhom b'xi ħaġa u b'xi oħra. Ejja ngħidu jiena f'dil ħajja li qed ngħix bħalissa. Bnedem powerful ħafna, ġifieri intelligenti, makak, naf nagħmel il-flus, naf nitkellem. U ħajt inqatt tagħha biex noppressa biss lin-nies. U ngħix 90 sena. U anke saħansitra nwettaq crimes. U anke saħansitra forsi wettaq murders, imma naf kif għandi l-qorti nżaggiga noħroġ liberat. Sewwa. U ma ħallas xejn nagħmel 90 sena. Jien stess qtilt bniedem miskin 20 sena du jibda l-ħajja qtiltu dak. Tgħidli fejn għall-ġustizzja divina rik. Mela inti ħawwa tuqlibt l-Alla u għamil 90 sena jisu xejn mhu xejn. U dak miskin għadu jibda d-dinja mort ħlejtu inti. Miegħu ħlejt l-omm u l-missier u l-ħut u kull min kien iħobbu l-bniedem miskin. Mela, u hemmhekk tibda sseħħ ġustizzja bir-rinkarnazzjoni u imnella teżisti r-reinkarnazzjoni f'dawn l-affarijiet. Xew min ifotti jitlaq scot free u min belaw miskin jibqa' jibilgħu. Mela, next life jiena, la dil ħajja jiena ma fimġiex affarijiet importanti li huma love and compassion jgħidulhom. Ġifieri, jien kelli l-power li jekk int inqas minni, suppost ngħinek. Ma jfissirx għandi naqbad indaħħajdi fil-but bil-fors untik il-flus ta'. Imma jekk qed nara keżeb meċ tirraġuna sew f'ħajtek, qed nara kien fixkel naf li ħadd mur taf fiġan ngħidlek isma' ejja naqalgħu sieħbik kalma naqa. Għax taf sad issa l-affarijiet jinbidlu taf terġa' tirranġa, mhux taf fiġan m'għandek xafit mur ittella ritrat mal-girlfriend issa oħra ġdida biex tinkija. Ikunu affarijiet li bniedem issolvilu til jażbub minn ħajdu b'naqa' klim. Aħna xi jiġri eżempju, meta bniedem jiġġieled ma' partner biex jinkix nagħmlu aħna nitlgħu morru fuq is-social media u ntellaw ritrat ma' oħra jew ma' ieħor biex iweġġaw għal dik il-persuna, u mbagħad ġimgħa wara ndaħku nisbina x'nerġgħu nirranġaw magħha jew miegħu. Mela, inti kif tista' tgħin bniedem billi taraħ mifquq f'daqdi għax dak il-ħin ma tkunx qed tirraġuna, tgħidlu kalma naqa'. Da affarijiet li jiġru sieħbi. Taf għada pitada. Umna aktar tirraġunaw, terġa' taf tiltaqgħu tirranġawhom dawn l-affarijiet u tkun evitajt l-umiljazzjoni u li tħaltu f'tilja kedet emotionally għax l-iktar li kiddu l-bniedem u l-emotional stress. Dak imardu l-bniedem l-iktar fil-fatt 90% tal-household visits li għamel it-tabib huma kollha mill-istress oriġinati. Issa.
jgħidulhom psychosomatic, minn tifittex dil-kelma jgħidulha psychosomatic. Issa. Mela jien f'dil-ħajja xaqta, u imma ma ħallasx pen imġiddem mal-ġustizzja u mal-familjari, mela l-ħajja li jmiss jieħan itwieled bniedem, probabbli, illi biex il-ħajja tiegħi tista' teżisti to start with, irrid niddependi mill-compassion u l-laf ta' ħadd ieħor. Ġifieri nitwieled biex niftehmu li jiena waħdi ma nistax niekol, ma nistax nitċaqlaq l-emmulaw, bil-forsi irid joħodni xi ħadd bil-forsi irid xi ħadd bl-imħabba u l-paċenzja u l-kompassjoni tiegħu jgħid li ftaħ ħalqek ħa nitimak sabiħ. U l-ispirit ta' ġo fih jibda jitgħallem x'ma xu meta hu kellu l-power li suppost għamlu fil-ħajja ta' qabel. Daw il-tip ta' so-called imsieken jew inċidenti tal-ħajja m'hemm xejn kombinazzjoni fil-fabbrika sħiħa tal-kosmos, daw kollha sibilhom fejn jidħlu l-post tagħhom. Jiġifieri, jekk bniedem biex jilħaq in-nirvana biex jiġi enlightened għandu bżonn 10,000 ħajja. U hemm bżonn 6,000 minnhom jgħixha ta' miżeru biex jasal għalija, ħajkollu jgħixha. U nut li kemm jiena taraw miskin. X'jiġri meta jilħaq nirvana? Mela, ħanidlek ara. Dik inta. Ġifieri fejn jaqaf dan iċ-ċiklu. Ma jaqafx. Mela. Inti hemm kelma jgħidula unfolding. Ġifieri, kif żadd bniedem ħajasal f'punt, kull by the way, kull bniedem li hawn jarana, u kull bniedem li hawn fid-dinja, xi darba tru l-incarnations kulħadd di ħajasal fl-istat ta' Buddha. Jew fl-istat ta' Ġesu. Tkun l-aħħar dawra tiegħek biex niftehmu l-enlightenment. Jiġifieri minn forsi qed jidħak bina titku xejn għaliex forsi 20 ħajjor ħajkun hawn intom hawn u tkun intalmuhom intom dawn l-affarijiet il-ħadd ieħor. Issa, il-biċċa daw, meta bniedem jasal lejn l-aħħar dawrit tiegħu, da u minnu nnifsu jibda jemani dawl. Dawl mhux kif ibenġuh fl-istampi ta' ġaddija minnek. Jiġifieri jibda dak fejn bnem ma jafx jibda jiftaħulu. Dalek idulu d-dawl. Għax inti fid-dlam ikollok bżonn torġ biex tara fejn timxi. Xet li l-kulur tariki. Aħħar darba. Blu. Għall-lawra t-tejli għat-ċakra. Issa, il-biċċa dawl. Meta jasal lejn l-aħħar bniedem, l-iskop tiegħu ikun jisu bħal meta għamilt PhD inti u tagħmel it-teżi finali tiegħek. Tagħti l-bolla tiegħek tal-umanità. Issa, ġeneralment bniedem meta il-bolla tiegħu tkun bolla pożittiva. Ġifieri, ħafna mill-enlightened people li jiġu enlightened ma jkollhomx bżonn iħallu dar report fid-dinja, għax mhux kulħadd għandu l-istess irwol. Qed tifhem? Però jkun hemm biċċiet minnhom bħal kif qed nitkellem bħal Zoroaster, Buddha, Shankara, Krishna, Ġesu, Lao Tzu, Konfuċus, Sokrates, daw in-nies il-kbar li kisri tiftakar għat-tagħlim ġenjali tagħhom, dawk ikun xogħolhom propju li jilluminaw il-dinja qabel jitilqu. Ħallu fil-fatt meta kien Sokrate u kienet jgħaddi ġuri, sħabu x'kienu jħobbu ħafna, qalulu istra iċħat minn iċħat li mhux ħatibqa' tagħallem dal-erf u ma tmutx għax qataw ilu għall-mewt. Meta għamel ix-xar tiegħu fiċ-ċella biex qaskam ivvelenaw, x'ma tivvelenaw Sokrates, għallu l-kun ma trid tagħmel inti tiċħad dat-tagħlim u tibqa' ħaj. Sokrates għallhom jien isnixidja mwaħħal magħkom, mhux tomx ħadd iħilsu minni. Għallhom m'għandix biżal fejn immut, għax ġiex possibiltajiet hemm. Jekk hemm il-ħajja wara l-mewt, mela ġri nitlaq. Ħallimmu niltaqa' mal-filosofi tal-passat u jkolli fl-aħħar conversation sura ta' nies, mhux magħkom. U jekk m'hemm xejn, tajjeb ukoll għax ħaneħles minn din l-injoranza li hawn madwari. Imma wasal biex u ma ċedix u ma barrix l-erf imma mita għal dak il-wisdom u għax kien wasal f'livell spiritwali għoli illi kien jaf u where he is heading. Issa, fis-sistema solari tagħna aħna għandna 8 pjaneti. Fil-Milky Way tagħna għandek 400 billion xmux. Ġvek daw average magħhom tagħmlilhom 5 pjaneti, 4 times 5 għandek 100 billion planets. Jekk dawk tagħmilhom il-qmura magħhom, il-possibiltajiet tal-ħajja huma enormi. Issa, skola m'hawnx iż-żurriq biss hawnhekk aħna, imma hemm ħaltarxin, hemm il-Mellieħa, hemm Għawdex, hemm l-Università ta' Chicago, eċetera, eċetera. Meta bniedem ġod id-dinja jkun gradwa, u ħajjingradwa mbagħad u jerġa' jitwielet ġo pjaneti oħra fejn hemm il-ħajja. Issa, fuq pjaneti oħra għandek evidenzi li għandna l-ħajja ħadd m'għandu. Imma jekk naqbadlek ħuta minn warajja jiena minn ġol Mediterranea mara, intellaħħa u ngħidilha isma' taf li fil-Pacific Ocean hemm ħut eżatt bħalek.
Tgħidli Pacific Ocean, x'għidu Pacific Ocean? Tgħidli mhux hawn jgħid il-baħar di l-ħajja biss hawn. Uħu taħna u nara jiena. Ngħidilha jallaw, naqbad ajruplan, nagħmel 24 sija sejjer sal-Amerika, inniżżel hemm u niftħilha, ara, hawn baħar ieħor. Ara hawn razzezz differenti ta' ħut. Ma jfissirx għax għexet ħajjita f'dak il-Mediterran, memx l-Indian Ocean, memx il-Pacific Ocean, u memx razzezz totalment alieni u differenti li aħna ta' ma skoprejnijomx. Issa l-beings l-univers bejdu jħorek. Jek forsi ġej minn dimensjoni oħra. Inti ħanejdek, inti ħin kollu unfolding l-affarijiet, ġifieri. Biex inti wasal ta' third dimension tagħna, qabbilha kellu jkun hemm is-second dimension. Qed tifhem, inti kollox jevolvi, anke d-dimensjonijiet jevolvu. U parallel universe. Issa jekk għandek parallel universe. Per eżempju ġiris ma jkun hemm min per eżempju jkun kollox l-istess u per eżempju għax hemm storja per eżempju kien hemm waħda kellha boyfriend u għamet one day Madonna u ma sabetx il-boyfriend hemm kienet taħdem l-istess xogħol u mi kienet konvinta. Jiġifieri li kellha l-boyfriend imma badx ix-xogħol x-xogħol kellha problema wkoll bix-xogħol. Glitches, Mela, ħanejdek ħaġa. Meta jidħol parallel universe biex kun taf għalik? Madwarek bħalissa inti, sewwa, taf hemm parallel science għaddej miegħek. Ġifri dik min jisegwi l-Michikaku huwa cosmologist ma theoretical cosmologist. Da jħobb jispjega ħafna tajjeb dawn l-affarijiet. Mela, mirti fittex ħanġa ngħid eżempju bil-mod Michikaku. Issa. Biex nifhem dak il-Ġappun nista' xaru bajda. Issa. Da jħobb jispjega illi bħalissa u sajani jħu l-oppożit tiegħek. Illi qed jimmanifesta ruħu l-oppost ta' dak li inti qed tagħmel int. Issa. Alternative. Issa, ejja ngħidu inti jekk hemm parallel universe, isma' hemm parallel ju. Jekk hawn universi swed, x'imkien hemm univers abjad. L-oppost tiegħu. Issa. Ġieli bniedem jgħidlek isma' ġiet nintuition minn idea brillanti. Jista' jkun. Il-being il-doppju tijak, jew it-tielet whatever f'parallel dimension oħra dak, dik għaddijelek, dik it-tip ta' information, kif jista' għaddijelek? Illum il-ġurnata aħna ngħidu la telepati. Quantum entanglement. Issa, ħan idħollok hemm ħalli niżżilhom. Mela, telepati x'inhi? Li jiena nitkellem miegħek ma m'għandix bżonn nuża l-lingwa, imma nikkomunika tru is-sensi tal-moħħ. Jiġifieri jiena l-informazzjoni ngħaddilek ġo moħħok bla ma jiena għalfejn inkellmek u nħares lejk u xejn. Issa, dik kif isseħħ il-quantum il-telepati, il-telecommunication. Dik isseħħ illum il-ġurnata bil-quantum entanglement. Quantum entanglement x'inhu? Illum skoprejna aħna illi etim li jetaw, maġinaw etimaw, u etim li jt fuq Mars, qubit of information ta' dal-atomu, tikkomunika ma' qubit of information li jem fuq Mars. Dik li qabel kienu jgħidu la ħabbritni qalbi, ġifieri jiena tewmi maħija. Ħija jgħid li ħammur eżempju l-Amerika. Ngħidlu kien ħanibqa' Malta. Jgħaddu ġimgħa fil-5 ta' nofsinhar diqa fuq id-dwejja il-ma toffa, żgur ġara xi ħaġa ħija, ara ħanċempi ta' xewqti. Nibda nċempillu ma jaqbadx. Jgħaddu sagħtej, jaqbadni xi ħadd, jgħidli hello, ngħidlu hi, ngħidlu nista' nkellem il-ġino. Jgħidli isma' jiddispjaċini, ħuk kellu accident bil-karozza u miet. Ngħidlu fiex kien da fil-5. Ħabbritni qalbi li ġra xi ħaġa ħija. Hemm id-distanza jien Malta u jgħid l-Amerika. Smajna storja melu x'in Amerika. Daw iseħħu daw l-affarijiet. ħara edeħ, uħuħ, ġim l-iskola u ġibidu ħamra. Dik hija transferring of energy. Issa, il-biċċa daw, mela, bħal ma daw l-affarijiet qabel kon ngħidu ħabbritni qalbi, illum bil-quantum entanglement skoprina li jseħħu. U daw ma jseħħux biss fuq atoms, illum il-ġurnata qed isiru fuq diamanti, fuq crystals u anke molecules. Ġek hemm ħadik beri xjenza, ħantikom eżempju, tiftakru meta konna naraw Star Trek u biex jitraveljaw minn solar sistema kienu jgħaddu ġo tubek, jiġu atoms, u mbagħad jiġu atoms in-naħa l-oħra. Ejna naċċel xi darba naslu f'dik ir-realtà ġifieri ta' fadlinna ta' ġifieri għal dik it-tip ta' teknoloġija. Imma quantum entanglement biex bniedem jifhmu bejgħu ieħor huwa hekk. Issa dak hemmhekk ma nqatax għadu għaddej hu. Il-battery. Issa, mela dawn l-affarijiet meta bniedem jikkomunika forsi mad-double tiegħu f'parallel universities tiegħu, kif jiġi dawn l-affarijiet naċċel? Naddu xie mistoqsijiet ta' ija mela, ara, wax hemm u għajduli. Xin nibqa' ngħid inkella. Can only certain people reconnect with their past lives, past life regression. Mela, ħanilek ħaġa, huwa importanti ħafna li bniem ma jiftakarx il-past life. Għal-ġit tiegħu, il-għala. Immaġina inti
ikollok tiftakar l-aħħar 5 past lives tiegħek u kont dejjem kriminal fihom jew murderer. Inti ġal guilt feeling ta' dil-ħajja ħajoqtlok jekk għamilt ħaġa ħażina, jew kont pedofile jew whatever. Issa immaġina inti tiftakar ukoll il-5 ħajjiet sħaħ il-ħażin kollu l-għamilt. Allura l-consciousness kif taħdem? Il-consciousness minn incarnation għal oħra tik il-feeling dejjem illi inti dil-ħajja għandek biss. Dik edha apposta dik iċ-ċavetta, ġifieri kull darba li bnem jitwielet għalhekk jisaqsi dawk it-tliet domandi li ma jistax risposta tagħhom qatt minn fejn ġej għalieta u fejn sejjer, dik edha apposta fil-moħħ tal-bniedem sakemm ma jasalx lejn l-aħħar dawrit tiegħu, xi ma jasal lejn l-aħħar dawrit tiegħu mhix problema. Imma meta bnem għadu fil-proċess evoluttiv tiegħu biex jgħallem lilu nnifsu mhux lil ħadd ieħor, għax inti lek innifsek titgħallem biss fid-dinja. Għalhekk dejjem nenfasizzaj ma nista' nagħlem il-ħadd għax ma nemminx nista' nagħlem xi ħadd, il-bniem ħajtgħallem biss bil-kanen li jiblaw. Issa. Però huwa ħelti li bniem ma jiftakarhomx, u jiena ma nħeġġitx li bniedem, persuna jekk tieni tgħidlek irid parir, ngħidlek m'għandekx għax tkun taf fil-past lives tiegħek, għax taf tiftaħ Pandora's box, li ma jaqbillekx. Għalet ngħidu hekk, għax jekk inti m'intix kuntent b'ħajtek bħal inti f'dil ħajja, qabel ma tantx ħassib xi ħajjiet iktar aħjar. Minux bdejt nagħmlu dokumentarju fejn kien hemm wieħed u jgħid li jiftakar kif miet. Fil-past life u mbagħad ġiet peace. Wara li kien jaf. Imma dak ikun. Inta l-istess idea tiegħek. Dak ikun għal ġid personali tiegħu, ġifier u jkun evolved biżżejjed li jista' jagħmel peace magħha l-biċċa, ma mhux kulħadd. Ħaddek eżempju. Hawn min jinqalalu trauma meta jkun żgħir ikun tifel jew tifla. In-norma tgħidlek mur tkellima. Toħroġa minn ġo fik. Ħafna nies ironically imma jitfnuwa ġo fihom u ma jitkellmu qatt ma' ħadd. Tifhem? Issa, dawn l-affarijiet tal-past lives, eċetera, eċetera, jiena nħobb dejjem ngħidlu bniedem ħalli l-proċess naturali jiggwidak hu. Don't enhance it with things. Ħallih il-proċess naturali, ħajjagħmel xogħol bil-natural tiegħu. Kompli da. Mela, x'għandna? Temmen li liħirsa jeżistu jista' jkunu a kind of reincarnation. Tkellimni. Ġozjen, erġaraħ fil-każ ħalli ma noqgħodx nirrepeti l-istess data. Imma tenk domanda. Reincarnation f'dan il-kuntest dejjem bħala bniedem nerġgħu niġu jew anke bħala annimali. Li ġibni wkoll hemm mhux dejjem bħala bniedem. Antonex Kembri, allura li tarbija titwielet u tmut ta' 6 ijiem. Xi jkun ġara? Tkellimni wkoll. Żomna waqafna hemmhekk. Mela, inti qed tgħid li tarbija ta' 6 ijiem. Sewwa. Skużawni ħan nitkellem, imma dawn ma domandi li għadbom li bniedem irrid intih raġuni. Mela, int semmejt l-ewwel, di għamlet 14 sena tistenna l-ħuwa ta' ħuwa Alexander Iben, mela. Ġieli jasal żmien fi spirtu, sewwa. Illi antiċipa l-manifestazzjoni tiegħu jgħidula, ġifieri. Jidħol ġo body. Però ma jkunx wasallu żmien li suppost għandu jagħmel dik il-ħajja. Allura jerġa' jitrace it back. Issa. Jiġifieri x'qed ngħid. Mela, bniedem suppost qatt fadallu iktar il-Knisja kienet tgħallem il-kunċett tal-limbu f'dak l-unknown. Issa x'jiġri? Da dejjem qed nitkellem mill-aspett spiritwali, sewwa. Peress li bniedem jidħol f'ħajja illi għadu li għalih għaliex għadu ma omoċ il-past life ta' qabel li kellu. Emmek jerġa' jinħataf lura, kind of. Ġifieri meta bniedem jgħid imma miskina tarbija ta' ġurnata jew 3 ijiem biex għamlet ħażin. Insewh il-ħażin, dik il-problema. Il-problema b'nies taraw għax kattolċi għalmuna Alla xitan, ajderor, tajjeb u ħażin. L-Oriental philosophy ma talmek xek, talmek proċess, inkollu proċessi. Ġifieri, fin-natura meta jkun hemm eżempju tigra u jkollha kapp. Kolla eżempju 3 tifrieħ. U wieħed minnhom jitwildilha eżempju ma jistax jimxi sewwa, istess titilqu. Ira la tagħmilha għax taf li ħajbati ħafna fil-ħajja. Tafi, tgħidlek issa dak jerġa' jkollu ċans ieħor. U fejn jista' jiġi aħjar biex fil-ġungla u fil-foresta x'ħajjiġri la ħajja x'għad ħajklu il-ħajjina su whatever, allura tevitalu s-sofferenza għal dik il-ħajja taqtaħkilu ħesrem. Taftit sijat, ftit ġrar taqtaħilhom mill-ewwelhom, tittarhom ġibulek qalbek żibelet, imur jipprova miskin jirkeb fuqha, jaqbad ma' sidira biex jerda wi, ikollha toqgħod qumlhom, ara kemm diffiċli għallhom ta' it-tnejn l-oħra toqgħod toħodhom biex treddaħħom, imma lilu toqgħod tarmih l-ħin kollu biex imut.
Ġifieri dawn l-affarijiet għalhekk qedtilkom l-annimali għandhom wisdom kbir. Ġifieri hekk il-bniedem meta ħares lejn l-annimal wet jara xi ħaġa inferiuri sejrin żball big time, ġifieri dal-kunċett. Anyway, għamba ċi darba naqbada fuq il-wisdom tal-annimali. Issa, però meta bniedem ma jkunx daħal eżatt in the right time għal ġid tiegħu, hemm probabilità li tintemm ħesrem ħajtu tista' fil-fatt mill-istudju li għamlu is-psychologist ħafna mitfal li jiftakru il-past lives tagħhom ta' 2 u 3 snin, ħafna minnhom kienu illi l-ħajja tagħhom ġiet maqtuwa ħesrem. Ġew qatluhom jew kienu għaddejjin għall-affarijiet tagħhom ikollhom car accident mill-ewwel. Ejja, min jgħix ħajja normali u wasal sa xjuħija, ġeneralment ma jiftakarhomx. Dawn huma studji. Vera kien hemm kont qed nara ieħor jitkellem fuq dal-affarijiet, kien hemm waħda Indjana qatlita l-kunjata l-istess. U mbagħad kien hemm għax is-6 sens għalija kien hemm dak it-tifel li mmarkalhom qatilhom u fejn kien hemm mitfun il-ġisem ta' dak, jiġifieri is-6 sens. Dik l-istorja kif ngħidu ilhom ta' dak it-tifel malajr. Dak it-tifel. Mela ġrat l-Iżrael. Nara fl-Iżraqqas l-Indja. Mela ġew villaġġ ġol Iżrael imma kienet dik. Dak kien hemm tabib ġew villaġġ żgħir, u dak kien hemm biss tabib. U f'daqqa waħda sparixxa, ħadd ma sabu iktar. Għaddew 4 snin, kien hemm tifel ta' sentej. U marant l-ommu Alla jiena kont dak it-tabib fil-ħajja ta' qabel. Ommu ħaddu il-pulizija. Għalt l-isba t-tifel tiegħek jgħid hekk u hekk. Alla Alla ma jħanru jkun fejn jgħat mejjed jien. Alla mejjed mejjed taħt siġra ta' Alla ma mdefinni. Marru ħafru s-siġra, taħt is-siġra u sabbuh il-body tiegħu. Għallhom fejn laqtu wkoll. Għallhom isma' għallhom ħanidilkom minn qatilni wkoll kien ta' daqqa ta' mazza jew mannara. U marru ħabtu il-dal-raġel. Mbagħad kellu ovvjament da. Għadab bella, immaġin inti tfinti xi ħadd ma jaf xejn. Jiġi biċċa tifel ta' sentej u jxoqqok lilek minn ġewwa. Fimt? Ġifieri da tantem wieħed jista' jara. Ma fitxu, fitxu toqgħodux fuq xed ngħid jien, għax jiena m'iniex l-assorti, m'iniex Alla ma ħlaqx l-univers. Naqblu li m'iniex Alla l-univers. So jiena I might be wrong in certain data, in certain information, forsi kif inkun nispjega l-messaġġ waslu ġifieri ta' fid-disposta nafa jien, imma kif qed nispjegaha lil-viewer ta' qed joffendi ruħu qed nirripellak blet ngħidlu, allura mhux ħodha bħala risposta anzi f'qalbu qed jgħid dox iżżik jaħseb li hu dak hemm hu kiesaħ. Allura mur fittixa inti forsi ħadd ieħor dik risposta li għalik tagħmel sens iktar. Issa nipprova ma noffendi l-ħadd. Sorry? Daw mhux inti qed tivvintom, daw ovvjament. Imma le għax fejn jidħlu eżempju domandi bħal meta jgħidu li sensittivi. Dak li jkun min ikun għadda minna mhux se jaċċettaħħa bħala risposta. Allura nista' nagħmel jiena ma nistax nissupera l-limiti umani jgħidulu imma ma nistax nieħu it-tender ta' Alla meta joħroġ it-tender ta' Alla forsi napplika għalih. Għalli fil-każ insolvi ħafna mill-issues, imma s'issa ma ħadtux it-tender ta' Alla. Issa, so. Għandi bżonn xi ħaġa tirranġa. Ma nistax tirranġa għalek lilek. Noqgħod flok xal-kwarta. Ma nafx isma' ngħidlek ma nafx ġieħ tarastu Alla. Titlaħħaq ma' kulħadd. Saqs il-Brusol Majdi. Tal-emails tajba. Hemm xi domandi oħrajn jekk forsi da ħalli nissodisfawna xi waqt tan-nies. Meta bniedem jibża minn xi ħaġa dik xi tkun dik tal-fobjas li tkellimna dik il-fobjas. Meta bniedem jorqod, jista' jkun li l-ispirit tiegħu ikun qiegħed f'ħajja oħra f'dimensjoni oħra meta jkun imqajjem imbagħad meta dak jorqod terġa' tiġi lura u tqum hawn. Hemm matematiċin ta' di, interessanti. Hemm matematiċin kbir min tfittex fuq Sir Roger Penrose. Il-film Inception ma kemm minn raħ. Ta' Leonardo DiCaprio biex niftehmu, ġifieri ħolma tinżel ġo ħolma. Illi bekk taraħ l-ewwel darba meta taqbad kappa tiegħu taraħ filja ġen, trid taraħ minn tal-inqas 5000 darba biex taqbad tifhmu. Issa, da Sir Roger Penrose kien daħal fih da suġġett. Il-għala għaliex Sir Roger Penrose jaħseb illi il-konoxxenza tal-bniedem qiegħda fil-microtubes, ġifieri fejn aħna għandna is-ċelloli tal-moħħ jaqdu flimkien bejniethom hemm tubes. Għallu jaħseb illi il-konoxxenza tal-bniedem hemmhekk il-consciousness għadha mhix pruvata ġifieri. Issa. Meta bniedem jorqod, jidħol f'ħafna stages tarqad kif semmejt l-ewwel, għandek 5 stages inti tarqad. Issa. Mela. Darba jiena l-iktar affarijiet straordinari li ġraw li jiena kienu dejjem waqt l-irqad. Kull meta kelli out of body experience jiena b'mod naturali jiena laqgħet ħadd drogi f'dawn l-affarijiet, laqgħet qatt nipprovhom, anzi xettiku dejjem kont. Kull meta kelli daw it-tip ta' esperjenzi, dejjem seħħew li waqt l-irqad. Qed tifhem? U dejjem ħriġt f'dimensjonijiet li mhumiex f'tat id-dinja. So, jista' jkun illi bniedem meta jidħol fl-irqad peress li l-ġisem putess lib, allura minn dak l-aspett jisu qed mejjed il-bniedem, allura l-konoxxenza tiegħu tista' toltera ruħha.
Toltera ruħha xi ġifieri, ħafna nies jaħsbu bil-fors li joħorġu minnhom infushom, ma jkunx qed jiġri hekk bil-fors. Ġifieri inti l-moħħ aħna nħadmu bejn 7 u 10%. Jista' jkun illi f'dak l-istat ta' sleepness il-moħħ tagħna jtella 12% għall-argument fuq dipartiment illi in real life inti ma tħadmux. Allura tinfetaħ għalhekk expansion of consciousness. Tifhem, ġifieri meta bniedem jgħid joħroġ minnu nnifsu, mhux bil-fors ikun qed joħroġ minnu nnifsu, imma jista' jkun just qed iħaddem 2% iktar minn nies normali biex niftehmu, fimt? Ħaddik eżempju aħna with chimpanzees, DNA speaking, kull mem jifridna 1.2% biss. Ġifieri 98.6 ta' chimpanzee DNA u tagħna huma l-istess. B'dak il-1.4 jew 1.6 kemm hemm differenza, ara x'għamel il-bniem tela fuq il-qamar. Ċimpanżi ma telax fuq il-qamar. Kisser id-dinja. Ejja ngħidu tela jew ma telax. Fuq Mars. Imma ħamlu rockets Probos. Tajjeb. U fuq Mars ir-robots niżlu. Naqblu sem. Anki fuq Probos fuq il-qamar. Għalhekk qed ngħidlek ġifieri. Xorta rax irnexxielu jagħmel minn dak l-aspett, irnexxielu jibni magni biex ifejja il-Mart, eċetera, eċetera. Bħalma fotta affarijiet oħra, imma dak il-1.6% differenza fid-DNA miċ-ċimpanżi l-bniedem ara fejn evolvih mill-aspett ta' teknoloġija, eċetera. Id-dinja tuffiha u d-dudu li tieħu tuffiha. Hekk nara. Imma dak inti wasal iż-żmien biex nitilqu minnha. Imma inti dejjem għax taraħ mill-aspett negattiv il-bniedem. Mhux negattiv u r-riżorsi jonsu, da dejjem tieħu mingħajr ma frott. Ħanejt xi ħaġa, di ħanejda għal min jifhem naqf l-astroloġija ħajjifhimni mill-ewwel. Kull 2000 sena d-dinja tinklina ġo zodiac sign. Aħna taf li hemm dawk it-12 zodiac signs. Piscis, Aquarius, Gemini. Daw l-aħħar 2000 sena d-dinja aħna konna din ġo l-kostellazzjoni tal-Piscis. ħafna nies ma jafux għalfejn eżempju l-Papa bil-forma ta' ħuta, il-Kristjan il-Pentekoste bil-forma ta' ħuta, dak ġej propju minn dawn l-affarijiet. Il-Mitra, eżempju, l-forma ta' ħuta. Però fil-Pixxis jissimbolizza d-lam. U xlaqqatna aħna dawn l-aħħar 2000 sena il-Medjuevu. Issa d-dinja tagħna bdiet min-19th century tinklina ruħha għal ġol Aquarius. L-elementri l-Aquarius huwa l-kostellazzjoni tal-enlightenment tad-dawl. Da shift kozmiku, da ma jseħħx overnight, da jieħu 250 sena biex niftiehmu. Biex jiseħ. Issa, għadsaqsa l-bnidem għalfejn għamina sal-1800, teknoloġija għek zero. F'daqqa waħda f'seklu wieħed aħna bdiet l-industrija tal-faħam tal-istim, unbat il-petrol, il-diesel, l-uranium, teknoloġija kollox, l-internet sploda kollox. Il-għala mela fil-fej sena sħax ma seħ xej. Fl-axħar mit-sena, bum, splodiet id-dinja. Dak jibda jseħ. Għax il-bnidem maħluq minn ġol istil, by the way, ġifiri l-etim stijak li għamlu 100% li l-ek, dawk ġew forged fil-ballon ta' warajna li nżel l-ewwel ix-xemx. Aħna connected, ix-xmux, l-atomi tagħna aħna connected mal-univers kollu. Jekk sibna xi ħaġa hekk. X'inhuwa? Jekk sibna xi ħaġa hawn. Sibna xi ħaġa ġifieri. Jekk immaġina l-bniedem sab xi ħaġa li kienet ilha qabel. Billi bdaqsek fija. Billi kien hawn civilizations, eżempju, bad ġew estinti u reġa' evolva, bdaqsek xala. Imma sab xi teknoloġija u reġa' qabad jaħdem fuqha. Ma jimpurtax, għajm kif għabad, enejdu mit-telf senilu. Kien hawn ċivilta bil-ferma Ejwa, fis-sens. Saf daqqa waħda ġiet meteorita, eżempju, whatever, u faqat għad-dinja, rġet beda proċess. Bdaqsek sawat bil-insibu il-remains tagħhom allura. Imma eżempju, għamilna dal-avvanza sibna xi ħaġa, ejja ngħidu fl-1890s, ħa. Sibna xi ħaġa u badna naħdmu fuqha mal-ewwel. Ħanejdlek ħaġa, ħafna mill-avvanzi ma sarux ħabba l-bniedem, ħabba wieħed bniedem. Ġifieri meta jiġi ġenju ikollok 10 miljuni jitkubi u jgħidulu inċi żikkettejt bħalma ġieli jagħmlu lilkom. U jkun hemm wieħed jew tnejn ta' madwar li jemnu fieħu jissapportjaw finanzjarment biex jasal. Meta ġie Nikola Tesla, sewwa, ġenju kbir. Ġenju. Ġifieri dat teknoloġija l-għandna llum hu kien ġa jafa bis-solar energy u kien ħareġ biha. Imma dejjem kien hemm il-famuż imbagħad intriċċi tan-negozju. Daw kienu jafu li mhux ħajqalgħu x'għax kien hemm imbagħad it-tellieqa ta' Thomas Edison biex niftehmu għad-dawl. Id-dawl huwa l-iktar ħaġa expensive fid-dinja għax jaħdem biż-żejt. Bozza ma nafx kemm ilha tixel u aħna nkollu nibdlu l-bozzas. Imma inti tifhem illi ċertu teknoloġija sewwa ma saħħitx ukoll għax kien hemm l-intriċċi stess mill-bnedmin stess. Qed tifhem, mhux għax bil-fors kienet ħidin, ġifieri ġew nies brillanti eżempju meta ġie Baruch Spinoza fis-1500s, dak kien jissejjaħ naturalist. Baruch Spinoza beda jinduna il-prism light u dawn l-affarijiet biex niftehmu, ġifieri meta kien hemm ir-rinaxximent u sploda il-vera xjenza bdiet tieħu r-ruħ vera kif suppost. Mbagħad ġie Newton, Alla misma'
jekk twaqqa xi ħaġa dik tinżel 10 meters per second. Issa la gravità ma jfissirx il-gravità bdiet teżisti minn xkien Newton kiteb l-equation, il-gravità kienet ilha minn 14.6 billion years. Ġi wieħed u identifikaha ħadem l-equation tagħha. Id-DNA tal-bniedem ilha teżisti minn dejjem. Għadna issa tħanna. Skużaw ruħna rġajna. Mux falta fantozzi. Pell'ennesima volta ci scusiamo e Dio creò l'uomo. Imbecille! ċajda għalli waqgħu għas-suġġett. X'konni din ngħidu? Tiftakux konni ngħidu x'insejt? Nsejt jien issa. Nsejt anki ta' mill-ewwel. Badna nitqu. Sib domandi issa naraw, bas fil-każ inkompli wieġba domandi ma wieġeb fil-każ. Nies. Wieġibnihom kollha talik. Vera? Kollha ajwa, illa stess aħna produkti. Effiċjenti, Ħafna minnhom maqqas il-ħaq tal-lajthom kontu ġew wieġibnihom. Ostja tad-dolori. Mela, ħalina nagħmlu tipo forma ta' conclusion tipo. Ejwa. Nżomm, għandek xi domanda kif? Le, ta' Jiena għandi waħda tal-aħħar. Tittoħroġ fiha issa darlek, darlek, darlek. Ma naf, għamilna make-up. Wallahi akhi Ġieri smajt bis-soldati li qabel eżatt ma jkunu ħajmutu jew weġġaw sew gravi jibdew jaraw kollox slow motion. Ma ħanejdlek, dik qed tidħol issa fuq kunċett fiżiku. Ma ġieli pereżempju l-iktar imutu meta jiġri hekk imutu daw, ikunu jafu li ħajmutu xorta, fim? Ija, ma dak għax jibda jixxatja l-moħħ biex niftehmu. Tifhem? Kif? Shutting down, inti l-moħħ l ħaġa li tmut. Ġifieri meta inti eżempju għandek eżempju, hekk eżempju inti tinserta ġo xeba kesħa, jibda l-ewwel jibdilek minn subajk, dejjem iżomm l-iktar organi vitali biex to survive. Sakemm fl-aħħar jixxatja il-moħħ. Issa, il-moħħ peress li jibda jara li ħajmutu sewwa, jibda jagħmel shutdown biex anke jevita l-pain u dawn l-affarijiet. Tinsiex inti ħalidek ħaġa għandek kelma. Biex ma jkunx ma enerġija. Inti għandek kelma, Malta aħna nużaw il-kelma moħħ. Bl-Ingliżi għandhom brain u mind, li m'għandhomx jaqsmu fl-imkien. Ġifieri, brain huwa dalli aħna naraw ġol iskall. 3 kilos il-gris. Where's your mind? Fejn iruħek? Issa, il-mind mill-banda l-oħra mhuwiex dak, imma. Ħa nispjega ħana għadi ħalli forsi tagħmel sens. Dom naqbix fimtaj. Il-bniedem għalfej jkun depressed f'ħajtu u ansjus. Mex nitkellem l-aspett patoloġiku ġifieri bniedem għandu kondizzjoni, dik m'għandix taqsam dik hemm psikiatrija għalija u psychologist u hemm inħeġġiġkom tmorru, mhux tisimgħu lili jew xi parir ma xi stupidu. L-affarijiet tal-moħħ tmur għand psychologist u tmur għand psikjatra. Tajjeb, bħal meta bniedem ikollu karozza bil-ħsara ma jmurx għand tabib ma jmur għand mekkanik. So, l-affarijiet tal-moħħ tmur għand psikjatra jew għand psychologist. Issa. Però il-ħajja kull-jum tagħna biex niftehmu nidħlu fl-ansjetajiet tagħhom sewwa dawk l-affarijiet, dak jaħdem hekk aħna. Ġilajt miżin inti jkollok bilanċi, għandek il-brain fuq naħa u għandek il-mind fuq naħa. Issa, il-brain peress li twielet organu biex niftehmu jataw ġo rasek, dak jaf li belaw il-għalax di moment li kellu birthday jaf li x'imkien għandu date of death. Dik jafa u konxju. Mela u telaq fil-gwerra kontra l-ħin. Biex kemm jista' jkun jikkonsma, għax jaf li kull ġurnata għaddiet ġiet mushroomed minn dik l-availability li għad fadallu. Ġifieri ngħidu l-moħħ jgħix 80 sena, jekk għandu 30 u miegħu innifsu il-lostja 50 fadallin. Issa, il-mind mill-banda l-oħra, għaliex il-mind huwa connected ma' dal-eternal realm din nitkellmu, il-konoxxenza, l-ispirit, ir-ruħ, l-enerġija sejħa li trid. L-enerġija aħna nafu ma tispiċċa qatt, il-għalax meta ġie Einstein għallimna E=mc². Ġifieri, l-enerġija li tista' tagħmel tiġi transfert. Issa, mela, il-mind joħodha relax iktar. Il-għalax jaf li kien minn dejjem u ħajbqal dejjem. Huwa l-brain li qed fi gwerra kontra l-ħin, huwa għalhekk il-brain li jifqalek li go, il-għalax ħin kollu jrid il-brain. Eżistenzjaliżmu jgħidulu ħin kollu jrid jirrikonoxxi li qiegħed ħaj. Issa, għax jobti għall-brain. Għall-pjaċiri tal-ħajja, għax jaf li x'kemmitu dawk telefon. Għalhekk jobtija għall-body needs biss u l-ego, il-fama, il-poter daw l-affarijiet. Il-għala, għaliex kull ġurnata u għet jitlifa, allura jgħidlek, jiena ħammut, imma ħanħalli l-nifsi, fi eżempju, fi ktib, jew ħanħalli l-nifsi, eżempju, fi statwa, jew ħanħalli l-legacy ta' president, dak ikun ġej minn hemm dak it-tip ta' tricks, dawk l-ambitions biex niftiehmu. Issa, bida ma jkunx jafhom daw l-affarijiet, ġifieri waħelti sa ċertu biex ma jkollniex politikanti, ma jkollniex tobba, ma jkollniex kittieba, li meċ ngħid li huwa ħażin, jien ngħidlek kif jaħdem ġos subconscious tagħna l-ego. Issa,
Inti l-ego ta' qasam fit tlieta. Għandek l-ID, l-ego, super ego. Issa, għal min rifetta xuwa da, il-super ego. Ġifiri jien eżempju, sewa qed nara għaw mara, u għandi aptit eżempju naqbada u naqla. Dak huwa x'jixtieq l-ego tiegħi. Is-super ego jgħidli attenta x'għas biċċa fl-aħbarijiet sa għandek. Dak iġenni lura qod lura. Ġifieri jiena ba' instinkt jaqbad u nagħmilha. Imma mbagħad għax ħan nirrealizza l-istjaħ kemm ħajdu bija n-nies xi ħana għandek. Allura jerġa' it-restrict mi bekk. Issa. Il-mind minn naħa l-oħra, dak inkollu meta taffiġa int tħol dik il-famuża naqa' kuxjenza, guilt feeling, eċetera, eċetera. Qed tifhem? Issa. Jekk inti dak ma tġibilhomx bilanċ dejjem titma' l-brain biss, il-weight dejjem din naħa. Għaw dejjem ħajbqa' ħafif nieżel sakemm it-topil up u jitkisser. Dak huwa meta l-bidem jitlef lilu nnifsu biex niftehom u jkun tilef dak il-bilanċ armonjuż. Ġifri bda jħossu bla skop f'ħajtu, jibda jara kollox bla sens imdejjaq, ikun tilef l-iktar nies close tiegħu ġenwini għax ikun bil-Malti investa kollox biss fuq xi jaqbel lilu l-brain ma jkunx u investa fuq ħadd ieħor dak il-mind jagħmilha. Għax il-mind tgħallem through reincarnations ta' qabel. Illi no man is an island, meta ħad tkun qiegħed f'mumenti tajbin, ifraħ ma dak li jkun. Għax meta tkun qiegħed f'mumenti ħżiena, inti mhux flus għandek bżonn, mhux kaxxa deb toqgħod tħares lejn imma sieħbi kollox sew xbin, x'għandek bżonn. Dik għandek bżonn int meta qiegħed ħażin, mhux ċekk, toqgħod tħares lejh. Għadik il-mind tgħallimha. True il-past lives ta' qabel, il-brain peress il-ħajja biss għandu. Ġib aħtaf, gorra kontra l-ħin. Issa biex bnem jibda jasal għall-enlightenment, dawk irdi ġibhom balanced. Dak li għallem il-Buddizmu biex niftehmu body, mind and soul u tarax sejjerek, m'għandekx għafi toqgħod sejjerek tajjeb. Kull ma tittamel inti prova qbad il-mind tiegħek. Bħal ma titma' l-ego tiegħek il-brain ħin kollu ttieħ is-sess, ittieħ eżempju l-flus, ittieħ il-fama, ittieħ li jritu. Il-mind ittieħ li jrid u l-mind x'titimgħu? Il-mind taf x'titimgħu self-discipline. Għax is-self-discipline tikkontrolla għalek da il-brain mbagħad hemm toħloq il-bilanċ. Ġifieri, jekk jiena nikol kilo zokkor kuljum, tajjeb fit-toma, inta xkemm kopp il-ħelu by the way. Ġifieri kolli nikol 10 ċikkolati, issa nikolhom. Ejja. Imma taqbeż int tgħid lirik. Ħawda bil-mura għax ħatfottija l-frixa. Jien għandi choice il-free will. Jew ngħid, misma sewet jitħanieħu waħdara. Jew nkella ngħidu xawwijat minn raħada. Jgħaddu 10 snin. Nerġgħu niltaqgħu u tgħid li hawn rik x'għandna. Lili miss. Iwa jien qabad nitsokkor minn daqs dawn nies. Ma fehmx jien l-ignorant. Il-għala għaliex fuq din naħa ġevolajt il-brain biss. Il-ġisem ħin kollu jrid il-pjaċir tal-ħelu. U l-mind qed jgħid lirik isma' hu waħda minn għax ħadd tiġi obiż, ħadd fotti l-frixa, ħadd imtela kolesterol, eċetera, eċetera, ħadd irriskja ħart ittek. Mela peress il-mind jiena qatt ma ħallejtu jifjorixxi, u dak jifjorixxi bid-disciplina, ma kien qatt kien kapaċi da jikkontrollahu jġibu sew, li jieku da ġabu li sew il-brain jien. Kon nibqa' għaddej normali, kon nibqa' għaddej b'ċikkolata għaddej kuljum. Ħobba ċikkolata tronki liktar il-nostja. Imma sa ma tiskax, għazek punishment. Qed tifhimni il-brain u l-mind hekk huma trik tagħhom ħalli ma nikkomplikax ħafna kliem u ħafna teoriji u da. Biex ġibhom balanced, jiġifieri kemm titma' l-brain, jiġifieri huwa ħelti li bdem jagħmel istess, huwa bidem li ħelti jkollu ċertu ego biex filgħodu jqum u jkollu targets. Dik ħaġa oħra, meta bdem isemmi ego, iħobb jassoċjaħ l-ego ma xi ħaġa negattiva, le. Qed tifhmuni ħażin jekk qed tifhmu l-ego. Huwa ħażin. Huwa l-egotiżm mbagħad, jiġifieri li inti tmur overboard fl-ego tiegħek. Jiġifieri ħantik eżempju. Jiena mort tal-politika. L-iskop ta' politikan suppostu jiservi l-pajjiżu. Suppost. Issa jekk jiena nippretendi li sirt politikant inti tiġi tbus li jidi. U li ieħor irid itini l-affarijiet kollha b'xejn. U mbagħad li ieħor irid jagħmilni Alla u fejjarani il-Marija, minu ġej, jisu xi ħaġa divina, hemm l-ego men ġara bik. Għax inti l-iskop fin-nature tiegħu ta' politikant huwa li sservi. Ħaw ħafna nistat kemm tikbillhom l-ego li jibdew jaħsbu li jagħmlu mirakli. Imma dawk huma affarijiet li jaraħħom dak li jien naħseb illi l-bilanċ għandu jkun f'kollox. Kollox. U jiena nemmen ħaġa waħda li l-bniedem għandu jkun preparat għal kollox. Pereżempju jiena dejjem ngħid bħalma kien qal Sun Tzu kien qala, it's better to be a warrior in a garden than a gardener in a war. Sawa, u dina dika hija ħanajtek hija filosofija tajba ħafna. Għax jiena nemmen illi kollox huwa għodda. Inti sikkina tista' toqtol biha tista' tikol biha. Il-mod ta' kif tużaħ l-oġġett. Issa di li qed tgħid inti tal-brain u tal-mind. Sawa, u semmejt id-depressjoni l-ewwel. Issa inti semmejt id-depressjoni
klinika u xejn. Patoloġika jgħidu, ġifieri ingrained parti minn familja bekk. Eżatt, u d-depressjoni dik li nġibuha bidejna noħolqu aħna xi tdħul fisqaqin. Jew inkella jiena nħobb ngħidilha li d-depressjoni kultant taqbdu bniedem biex tibdlu. Ukoll proset. Għax jiena pereżempju toġobni ħafna dik li jgħid Jim Carrey. Depression iħobb isejħla bħala deep rest. Hija deep rest for the mind. Jien naħseb li d-depressjoni mhux patoloġika, id-depressjoni din nġibu bidejna. Hija dik il-xi ħaġa li lna tafsinna l-post. U ġanna minn flok noħorġu hemm barra. Nidħlu ġewwa introspection. Eżatt, proset. Naraw lilna nfusna. U nibdew nanalizzaw ħajjitna. U mbagħad minn hemmhekk inti naħseb illi tasal għall-enlightenment. Għax ħafna nies huma kif nara ħajjin sewwa. U ma tant huma materjalisti. Tant nara hawn nies empty shells. Jiġifieri moħħhom fil-materjal ma xejn beyond this. Da, il-fiżiku. Illi kważi jitnejku bejk għax titkellem kif nitkellmu aħna. U jiena dik taħraqni. Jien dik taħraqni. U dawn huma l-istess nies illi jmorru knejjes. Jiġifieri, x'qed ngħid jiena. Mela lilna jitqu bejna x nitkellmu b'dan il-mod. Meta huma ir-reliġjon tagħhom hija bbażata fuq dawn l-affarijiet. Ma tinsix dawk iridu reliġjon, mhux spiritwalità. Iva, all right. Jiena qed nifhem x'inti tgħid di tar-reliġjon u spiritwalità. Issa. Ma rridx nitkellem fuq reliġjon. Jien li qed ngħid. Ma semmejtix biex ma titkellem Għalli jettejt inti kit. Kaffej jisib l-apiċa tiegħu. Ġesu qabel beda l-ministeru tiegħu mar l-40 jum fid-deżert. Dikka ma tantx jifhmu jaħsbu li vera marġu d-deżert. Ġie x-xitan qallu isma' dal-ġebel għamlu ħobs. Insew naqa' dawk l-istejjer. Imma Ġesu mar jiġġarrab lilu nnifsu. He went to test his ego. Eżatt. Jina għandik tip minnhom minna The Strings of Fate. Fl-aħħar di semmejta ta' Ġesu xi tfisser it-tlet tentazzjonijiet b'mod normali, mhux kif ħanżru u babsu kollox sewwa. Jiġifieri, kif qed tgħid inti eżatt. Jiġifieri meta bniedem, jekk bniedem meta jkun f'depression, inti tiġi f'sitwazzjoni ta' bej ħajja u mewt prattikament. Dik li Kristu jsejħilha metanoja. Metanoja. Tmut u titwielet mill-ġdid. Ekku. Tfisser issa. Meta bniedem Meta bniedem jidħol f'daw it-tip ta' esperjenzi, ġifieri wasallu mument f'ħajtu illi ola spakka, hemm jasal fi crossroads ta' ħajtu. Jekk hux ħajkompli jinvesti fil-brain li semmejt l-ewwel u ħajkompli jbellaħħulek. Inkella jitisma' xbin, jien bil-brain ma wasalt imkien. Ħan ix-xiftjana issa fuq il-mind. U jaqbad it-triq tal-mindfulness. Issa il-Budda meta kellu 29 sena u kien kulħadd jaf li kien tifel tal-emperer u missieru xtaqu jkun l-emperer ta' warajh. Biex missieru żgur ma jħallihx jitlef il-pat tiegħu, żewġu lill-kuġintu. Ta' 29 sena twilidlu l-ewwel tifel il-Budda u semmih Rahula li tfisser xitan. Ma l-ewwel lejl li twilidlu l-Budda t-tifel qabad u ħarab f'nofs il-lejl. Ġifier immaġina jien kulħadd qed jistenna li ħajkolli baby wara 9 xhur, missieri il-gvern ta' Malta sewwa għandi kollox jistennini. U jien naqbad u naħrab ġol foresti kemm niflaħ u nagħmel 6 snin hemm. Il-Budda għamel l-ewwel 6 snin extreme. Ġifieri da beda jmur jiltaqa' mal-Brahmins mal-Vedas temmek u bdew jagħmlu anke qas jieklu, daw ma kienu jieklu xejn, ġast xi provduhom il-provvidenza. Tant kien ġiwik il-Budda li darba minnhom niżel fi xmara biex jinħasel u l-kurrent ġarru. U l-istorja tgħidlek ma ġietx tfajla. U ġabritu ta' tubaw ross kieku miet għax kaxkru l-ilma. Hemm min duna illi l-ekstrema jwaslek imkien. Qabad mar poġġa taħt dik il-famuża body tree li joqgħod hekk u għalara għalijena qabel ma ħanikseb l-enlightenment mhix ħanqum minn hawn. U taf kif kisbu l-enlightenment? Insa ġidiljon fanta abjad u whatever. Dan duna trick. The middle way jgħidula. Il-linduna, the road, the path to enlightenment huwa the middle way, il-bilanċ. Dak kien is-sigrit l-għalem il-Budda. Meta l-Budda għallem mbagħad the 8 noble paths, the right talk, the right information, the right consciousness. Ġifieri int trid tibda, mhux taġġel qed jgħidlek, taġġiex biex titkellem, taġġiex biex temmen kull ma tisma'. Il-għala li fi żmien il-Budda kien hemm ħafna Brahmins u Vedas jgħalmu ċċuċati bħalma jgħalmu kull setta u reliġjon oħra għal xaqbel lilhom għal flus. Daw kienu jistanamlu fuq in-nies il-Brahmins u l-Vedas dak iż-żmien ħafna minnhom, Jainism, is-Sikhs dawn l-affarijiet.
Allura kienet jgħidlek isma' mhux kull qassis li jiġi ħajtik di right enlightenment. Allura isma' bil-fors u hemmen jekk trid imbagħad iżnu l-kliem, għamel your own research, your own homework, imma ir-reliġjuż għax ikun għadu in a low level of consciousness u mhux jħaddem moħħu jrid. U jrid, għajli xirrit nagħmel, daw l-10 affarijiet għandu karta u jittikja dak ikun jinteressaħ. Rituals u traditions irid. Traditions. Tifhem? Ekku. Imma dak iġibu, dak ix-xogħol. Però ma stajx tiddeskrivija aħjar li qed depression dak għall-bniem ikollu ċans ta' tippem fejn jasaf dik salib it-toroq li ma pat ħajażelem. Dik eżatt il-qatta, in my opinion, spjegajta perfettament kit. Ma nalqu bil-mod saħwa. Nirringrazzjakom tal-li għattu tarawna fuq Facebook għad darba li mis. L-imnajdra warajna. ċan l-imnajdra, ewa. Skużawna tal-interruzzjoni fil-filmat qed jidher. Qed jidher, ewa. Forsi next time jek namlu ieħor forsi il-Mirko tisponsorja għawdu laptop. Tajjeb, x'għandu bżonn laptop. Għallhom ukoll. Ma naħsibx il-problema mhux mill-laptop. Laptop. Kif inqabbad il-power jaqta l-USB. By the way, Mirko miskin ġifiri ħaqqu monument zaħir, ġifiri, l-paċenza li jubbina u xo ġifiri. Aħna ġas nidrom u jkun qed jagħmel dirty U l-iktar wieħed li hu xogħol. Glimmerman. Glimmerman. Nirringrazzjawkom. Għaxanna l-Mirko maħna. Ciao, grazzi. Thank you very much u hopefully li bdalijiet tal-menu forsi kien hemm xi ħadd li sabu interessanti. Proset, Riki. Thank you inti ki. Thank you. Sajan. Thank you Mirko u thank you l-kull minn għara u parteċipa fid-diskussjoni. Ciao, ciao. Proset.